L-odwa tajba u merħba bikom, grazzi li t-naqdu maħna sabiex tamlu l-għazla ta'kom għal dħul fl-ewwel sena sekundarja għal Subien. Il-lun huwa 3 ta' Mejju, il-ħin huwa 9:30 ta' filgħodu. Grazzi tal-li wkoll kontu maħna l-bieraħ fil-laqgħa li għamilna likom il-ġenituri li fiha ltqajtu kemm mal-kapijiet tal-Iskejjel u anka ltqajtu maħna bi preparazzjoni għal din il-laqgħa tagħna magħkom dolodu. Bħalma nagħmlu s-soltu aħna nibdew l-ewwel b'talba ċkejkna, wara nibdew nieħdu t-telefonati tagħkom fejn intom tikkomunikaw magħna l-għażla tagħkom. Dawk li qegħdin fuq quddiem diġà ċempilnilhom u diġà ċarajna l-punti li huma saqsewna u għalhekk kollox qiegħed f'postu sabiex nibdew dina l-għażla li intom se tagħmlu. Nibdew billi mela nitolbu ftit flimkien fil-sem tal-Missier u tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. L-lum hija l-festa ta' San Filippu u San Ġagbu, żewġ apostli li kienu ma' Ġesu u nitolbuhom illum biex huma wkoll ikunu magħna u jgħinuna biex aħna wkoll nkunu dixxipli ta' Ġesu bħalma huma kienu. Sabiex aħna wkoll nkunu missjonari u waslu l-kelma tal-mulej li għam mill-imwietu biex jagħtina l-ħajja ta' dejjem u waslu anka fi żminijiet tagħna tal-lum. Nixtieq li bħalma tlabna l-bieraħ ukoll nitolbu llum ukoll il-Madonna sabiex tkun magħna l-koll u biex aħna l-koll kif ftakarna l-bieraħ ukoll insegwu l-parir li ta' jew pjuttost iktar mill-parir il-kmand li ta' Ġesu lil Pietru li jira n-naċ tiegħu u aħna niraw in-naċ tagħna li huma t-tfal tagħkom, aħna u intom il-ġenituri. Nitolbu Sitna Marija biex tkun magħna l-koll. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla tlapalina mitinbin issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. San Filippu, San Ġagbu itolbu għalina. L-isem tal-Missier tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, kif intom tafu dolodu għal-moment tal-għażla li intom se tikkomunikaw lilna, nfakkarkom li għandna 184 tifel li ħaj jieħdu xi post f'dawn l-iskejjel. Għandna post għal kulħadd għalkemm fir-rank order għandna 178 post. Kif tafu intom ġiġa għadnilkom li għandna xi aħwa, xi twins u xi triplets. Għalhekk il-post jitlaq għal 184. Għalkemm m'għandniex dawn il-postijiet kollha b'mod inizjali, sa jkollna xi nies li applikaw biżewġ kriterji tal-aħwa u tal-impjegati, pereżempju, skużawni, tal-aħwa u applikanti oħra, u għalhekk dawna fl-aħħar ikollhom ma jistgħux iżommu żewġ postijiet u jtuna post lura. Għalhekk nirkupraw 4 postijiet u għandna postijiet allura għal dawk kollha li illum se jmisshom jieħdu xi post minn din il-lista li għandna. Ma naħsebx li għandi għalfejn noqgħod intawwal jekk għandna fuq il-linja lil mama ta' Elias McKay fil-każ nistgħu nibdew ħalli naraw x'inhi l-għażla tagħha. Yes. Yes. L-għodwa tajba, Sinjura? Mrs. McKay? Hello? Hello? Sinjura McKay? Kienet fuq il-linja ma nafx jekk tlifnijiex. Bonġu, Sinjura, bonġu, grazzi. L-għażla tiegħek, Sinjura? Grazzi, Sinjura. Mela inti tażlu sa' Avio College. Grazzi ħafna, auguri. Grazzi. Mela dik kienet l-ewwel għażla tas-Sinjura McKay għal Elias u issa jekk għandna fuq il-linja ngħaddu għal tieni għażla ta' Jacob Cilia Bondin. Nimmaġina li forsi s-Sinjura kienet qed tistennina f'xi ftit? Yes. L-għodwa tajba, Sinjura? Għal Jacob x'tagħżel, Sinjura? San Domenico Savio. Grazzi, Sinjura. Grazzi, grazzi. Mela hekk għandna żewġ għażliet ġiġa. Nfakkarkom li dak li tkun qegħdin taraw intom fuq it-television, fuq l-screens tagħkom, fuq il-monitors tagħkom, huwa ftit blura minn dak li qed jiġri fl-istudju. It-telefonati jaslu qabel dak li tkunu qegħdin tisimgħu fuq l-screen tajjeb u taraw. Nistedinkom ukoll meta tkunu qegħdin tkellmuna
biex tbaxxu daqsxejn il-volum biex ma nitfixklux jekk jien nibda nisma' lilkom u anke nibda nisma' dak li għandkom fil-background. Allura jkun tajnunek iżommu ftit il-volum baxx meta tkunu qegħdin fuq it-telefon. Ma' ġenbi wkoll nixtieq nirringrazzja lin-nutar li qiegħda magħna wkoll illum li qed tisma' miegħi u segwi dak kollu li qegħdin tajdu intom u tinnota wkoll bħalma qegħdin ninnota jiena sabiex. Yes. L-għodwa tajba, Mrs. Muscat? L-għażla tiegħek għal-wejn? Savio College. Grazzi. Grazzi, Signora. Mela dik kienet it-tielet għażla għal Savio College. U issa ngħaddu għal raba applikant li għandna. Yes, Signora Piccinino, l-għodwa tajba. Yes, għal Luke. Xtażel? Savio College. Grazzi, Signora. Grazzi, grazzi. Ekka għanna raba għazla. U issa naddu għal Signora Attart, il-mamma tagħna Attart fil-5 post. Din inċemplula propju bħalissa tajjeb. Ringrazzjawkom tal-kooperazzjoni tagħkom kif ittaraw la jkollna kollox lest ma la nimxu minn applikant joni għall-oħra. U għalkemm għandna lista twila ta' 100 u pratikament 80 applikant għandna nimxu wkoll. Ġieli aħna nikkalkulaw yes, is-Sinjura Tart, l-għodwa tajba. Hello? Yes, għal-Noa? Savio College, grazzi, Signora, grazzi. Bye. U sanaddu għas-sitt applikant li huwa il-ġenituri ta' Nathan Borch. Tajjeb. L-għodwa tajba, Signora. Mela, għal Nathan xtażel, Signora. Savio College, grazzi, Signora, grazzi. Grazie, prosen. Ekku għanna s-sittazla u kol għal Savio College, intom għedistaw s-segwu kol fuq l-screens ta'kom tajjeb, taraw kemm l-applikanti li l-ismijiet tagħhom u mat l-għazla l-issir għax il-logo tal-iskola jiġi maġembom u taraw ukoll il-postijiet jonqsu mill-iskola li huma jkunu għażlu. Issa għandna każ ta' twins, Camilleri, qegħdin fin-numru 7. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Yes, għal Dylan u għal Jalen. Savio College, grazzi, Signora, u auguri, grazzi. Mela, dik l-għażla għal twins u s-sanaddu għal dawk li qegħdin fit-8 post. U jiena spiċċajt l-ewwel paġna. Naħseb nistgħu ngħadduha biex u għal Miguel Asam, għanna twins oħra hawnhekk ukoll, Miguel u Gabriel, naraw jekk humiex fuq il-linja. Yes, is-Sinjura Asa l-għodwa tajba. Yes, Sidley. St. Michael School. Grazzi, Signora, grazzi. Grazzi. Signora Asa għazlet St. Michael għal twins tagħha Miguel u Gabriel. U ngħaddu għal dawk li qegħdin fid-9 post issa għal Noah Sherry Valletta. Yes, bonġu. Għal Noah Savio College, grazzi Signora, grazzi Lodwa, grazzi ħafna, grazzi. Ekku għanna 9 fil-rank order sewa u fil-fat jiġu kien il-11 bħala numru ta' reġistrazzjonijiet li kellna. Sanaddu għal Julian Joseph Buġeja li għed fin-numru 10 naqbdu l-ġenituri tiegħu biex naraw x'inhi l-għażla tagħhom. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Għal Julian Joseph x'nażlu?
Savio College, grazzi Sinjura, napprezza. Thank you. Grazzi, grazzi. Ekku, u s-sanaddu għal Isaac Sherry Karwana, dak li għad fin-numru 11. Sabiex anka tażel il-dan. Naraw, jek nistawx naddu l-karta biex jibxi. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, Isaac, Sinjura. Savio College. Grazie, Sinjura. Ta' Lodwa tajba. Thank you. U s-sanaddu għal 12 post għal Leiden Gatt. Lodwa tajb, għalet nistennew. Biex nara li ġu tajb jgħati mill-ewwel fuq il-computer, fuq il-database, mux jinġabru kollha fl-axħar. Yes. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu, bonġu. X'inhi l-għażla tiegħek għal Leiden, Sinjura? Savio College. Grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi, grazzi. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Għalżek, x'nażlu, Sinjura? Savio College. Grazzi ħafna, Sinjura, u auguri. Grazzi, grazzi. Dik l-oħra wasalna fin-numru 13 u issa qegħdin inċemplu lill-ġenituri ta' Benjamin Magro. Benjamin Magro sabiex jgħidulna x'inhi l-għażla tagħhom ukoll. Nirringrazzjawkom dejjem tal-kooperazzjoni tagħkom, kif taraw qegħdin mixin b'veloċità tajba, ritmu tajjeb. U ftit mala jibdew jitilgħu il-paġni, yes. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Għal Benjamin x'nażlu, Sinjura? Savio College. Grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi, napprezzaw. U hekk jien għamlejt paġna oħra u għamilna l-ewwel 14 fir-rank order u 16 bħala applikanti. Issa ngħaddu għal dak li għad fin-numru 15. Yes, Lodwa tajba, Sinjura Sammut. Bonġu. Għal Gerrit. Savio, grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi, grazzi. Mela, Sinjura Gerrit Sammut, il-mamma ta' Gerrit Sammut, għazlet l-Skola ta' Savio College u s-sedin inċemplu l-mamma sewa ta' Alexej Ġordamajna. Tija fin-numru 16. Savio College li għad ħaddingli diġa għanna diversi applikazzjoni talih. Yes, good morning, Signora. Hello. Saint Aloysius, grazie, grazie, Signora. Grazie, San Luigi o Saint Aloysius għal Alexej Ġordamajna. U s-sanaddu għal mama ta' Thomas Neil Attart li jinsaf fi 17 il-post. Naraw se tkun l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Saint Aloysius, grazzi, Sinjura, grazzi. U s-sanaddu għat 18 il-post, għat ninċemplu l-mama ta' Julian Aġus Xikluna. Julian Aġus Xikluna, kemmu l-mama tiegħu sabiex tgħidilna x'inhi l-għażla tagħhom. Fejn ħajkompli l-iskola tiegħu Julian. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Yes, għal Julian. Sana Luigi, grazie, grazie, Sinjura. Mela Sinjura għazlet Sana Luigi, Saint Aloysius, Birkirkara għal Julian Aġus Xikluna. U għek daw l-axħar tlet għazliet kienu propju għal San Luigi ġewa Birkirkara fil-waqt li qabel kellna diversi għal Savio College u kellna wkoll għażla għal St. Michael.
Yes, l-odwa tajba, ser. Bonġu, bonġu. Grazzi, grazzi għal Sana Luigi, għal Liam David. Ok, grazzi, napprezzaw. Ekku Liam David Sultana l-għazla tal-ġenituri tiegħu hija li jibda jattendi l-kulleġġ ta' Sana Luigi ġewwa Birkirkara. Issa din inċemplu lil mama ta' Kejlin Guder u wasalna fin-numru 20. Naraw sa. Yes, l-odwa tajba, sinjura. X'tażel għal Kejlin? Savio College, Dingli. Grazzi, sinjura, auguri. Savio College mela għal Kejlin Guder. Xtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-tim tal-Uffiċċju Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja li preparaw il-dokumentazzjoni kollha u d-dettalji kollha sabiex aħna nkunu nistgħu nimxu b'dan il-proċess hekk b'mod ritmu tajjeb. Għandna 3-4 minn nies qegħdin jagħmlu t-telefonati u aħna hawnhekk fl-istudju qegħdin 4 minn nies oħra li qegħdin nieħdu r-reġistrazzjoni l-għażliet tagħkom tajjeb. Yes. Yes, l-odwa tajba. Hello? Hello? Yes, yes, l-odwa tajba, sinjura. Għalluka x'nażlu? Savio College, grazzi ta' sinjura, grazzi, grazzi. Savio College għal Luka Aquilina u stanaddu għal dak li għad fin-numru 22 li yes, l-odwa tajba, sinjura. Hello? Hello? Yes. Savio College, okay, Savio College it is. Ok, jekk imlejna paġna oħra, paġna 2, tielet paġna, 22 fil-rank order u 24 applikant. Naddu għal paġna 4 u sanna Liljan Aġus bin-numru 23. Tajjeb, kont ngħidilkom ukoll nirringrazzja l-tim tal-Uffiċċju Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja li prepara x-xogħol kollu biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu dan il-proċess magħkom dolodu. U ninformakom ukoll li l-lista tal-għażliet tagħkom ma' ġenb l-ismijiet ta' tfal tiġi pubblikata probabbilment għada fuq il-website tal-Knisja.mt fil-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja. Yes, l-odwa tajba, sinjura. Aljan, x'nażlu, sinjura? Savio College, Savio College. Grazzi, sinjura. U issa ngħaddu għal l-24 post qegħdin inċemplu lil mama ta' Sebastien Kakija. Yes, l-odwa tajba, ser. Bonġu, bonġu. Għal Sebastien Della Sal, grazzi, ser. Grazzi, grazzi, u auguri, auguri. Mela għandna għażla Della Sal College ġewwa l-Birgu. Minn Nord nżilna s-South, għandna l-varjetà. U ngħaddu issa għal 25 post għal Daniel Mifsud. Inċemplu lill-mama tiegħu. Yes, l-odwa tajba, sinjura. Għal Savio College. Grazzi, sinjura, grazzi, grazzi. Savio College għal Daniel Mifsud. U issa din inċemplu l-ġenituri ta' Noah Philip Falzon fin-numru 26. Anka l-video recording ta' din sessjoni tkun tistgħu tarawh ukoll fuq il-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja dejjem fil-website knisja.mt. Yes. L-odwa tajba, sinjura. Hello. Savio College, yes, Savio College. All right, signora, grazzi ta'. Grazzi, appreciate it. Savio College mela Noah Philip Falzon. U issa din immorru għas 27 post fejn għandna l-Zek Azzopardi. Wat inċemplu l-mama tiegħu. Sabiex tgħidilna. Yes, l-odwa tajba, signora. Bonġu, għal Zek. Savio College, grazzi, signora.
U issa ngħaddu għal Xylon Spiteri fil-rank numru 28. Sewa, dina dejjem dan il-proċess u kif ngħidilkom għada tkunu tistgħu taraw kemm ir-recording jekk ikolkom aptit u anke l-lista tal-għażliet li tkunu għamiltu. Aħna wkoll l-għodwa tajba, Sinjura. Savio College, grazzi Sinjura, grazzi Xylon għal Savio College. Wara li nlestu dan ix-xogħol hekk kif ikun insibu ftit tal-ħin ukoll nibatulkom email sabiex nikkonfermaw bil-miktub barra dan ir-recording u din il-kitba li din il-lista li ntellaw fuq il-website, nibatulkom email sabiex intom tikkonfermaw l-għażla tagħkom u anke li taċċettaw il-kollaborazzjoni mal-iskola. Aħna nistiednu lilkom il-ġenituri sabiex tgħinu lill-iskola f'dak li jkun hemm bżonn fil-edukazzjoni tat-tifel tagħkom. Kif semmew xi kapijiet il-bieraħ huwa r-rol tal-ġenituri fl-edukazzjoni tat-tfal huwa importanti ħafna, huwa pożittiv ħafna, huwa ta' għajnuna kbira, speċjalment tat-tfal tagħkom stess għalhekk inħeġġiġkom jiena biex dejjem tkunu viċin l-iskola u viċin it-tfal tagħkom. L-għodwa tajba, Sinjura. San Luka, Sinjura, x'nażlu? Savio College. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Savio College għal Luka Camilleri fid-29 post. Wasanna biex... Sinjura Karwana, l-għodwa tajba. Bonġu, għal Nikolaj. Savio College, grazzi Sinjura, grazzi auguri. Mela Savio College għal Nikolaj Karwana jimlejt paġna oħra, paġna 4. U wasalna fit-30 post skont ir-rank order tal-polza tal-għażla ta' skola. Sanaddu għal 31 post u għanna l-ledem Manġone din inċemplu l-mama tiegħu. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Savio College għal Adam. Grazzi ħafna, Sinjura, napprezza. U issa mmor tinċemplu l-mama ta' Andreas Manġon li għad fit-32 post. Mela, kif ngħidilkom, aħna nikdbulkom din l-email fejn ikkonfermaw bil-miktub l-iskola l-għażla li intom għabżiltu, nitolbukom taċċettaw dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni li aħna nibatulkom kopja tagħha anke diġà tinsab disponibbli fuq il-website tal-Knisja fil-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja. Tistgħu taqraw hemmhekk, m'hemmx affarijiet kbar, kull ma qegħdin ngħidu fiha hija li t-tfal huma mistiedna biex lesti li jistudjaw u li jaħdmu mal-iskola, li intom il-ġenituri lesti li tissapportjaw lill-Iskejjel u forsi punt importanti huwa li l-Iskejjel tal-Knisja jgħalmu t-talim tar-reliġjon u ma joffrux korsijiet alternattivi. U hawnhekk qed ngħid b'mod partikolari ma noffrux il-kors tal-etika. Dana mhux possibbli fil-ħinijiet possibbli li għandna, diġà għandna ħafna xi jistudjaw it-tfal li nżidu iktar ma daqsxejn diffiċli. U li nagħtu l-alternattiva li wieħed jagħżel ma derennix li għandha tkun politika tal-Iskejjel tal-Knisja tajjeb. Aħna nittamaw li t-talim tar-reliġjoni servi wkoll biex it-tfal ikunu jafu kif għandhom iġibu ruħhom fiċ-ċirkustanzi kollha li jiltaqgħu magħhom. Sintendi, fl-iskola ma nitalmux kollox, L-għodwa tajba, Sinjura. Għal Andreas. Savio College, grazzi. Grazzi. Xejn ma nitalmu kollox fl-iskola, dejjem irridu nkomplu nitalmu, anke fejn jidħlu l-affarijiet tal-etika u tar-reliġjon nittama li wieħed ikompli dejjem jitgħallem hekk kif kompli jikber tajjeb għaliex dana mhux biżżejjed f'dawn l-4 snin, 5 snin li wieħed ipoġġi fl-iskola sekondarja li jitgħallem kollox. Ġifieri nistiednu lil kulħadd biex ikompli jikber ukoll, mhux biss waqt li dawn is-snin tal-iskola sekondarja imma anke wara tajjeb. Barra li nitolbukom taqblu ma' din id-dikjarazzjoni,
ta' kollaborazzjoni nistidnukom ukoll tħallsu il-fee tar-registration sewwa pagament ta' €50. Dan huwa neċessarju sabiex aħna nħallsu ħafna spejjeż li għandna ta' biex immexxu dan il-proċess. Dan aħna għandna uffiċċju sħiħ b'diversi nies impjegati, 3-4 minnhom full-time, oħrajn part-time, kollox irid jitħallas minn dawn il-€50 u anka bil-€15 li kellna tar-reġistrazzjoni tal-bidu tal-application tajjeb. Allura l-ispejjeż kollha jitħallsu minn hemmhekk. Bil-ftit ta' kulħadd però nirringrazzjaw il kulħadd tal-kooperazzjoni tiegħu kollox jitħallas u kollox jibqa' miexi il qudiem. U anka dan il-proċess jimxi b'dan l-iktar mod trasparenti possibbli. Bħalissa qegħdin fi 33 post qegħdin nippruvaw naqbdu lil Andy, il-mama ta' Andy Liviu Zakin. Tajjeb. Kif intom kien titsegwi mill-bidu ħafna mill-għażliet li kellna sissa kienu għall-Iskejjel ta' Savio College, però wkoll kellna xi għażliet għall-Skola ta' St. Michael li qiegħda ġoħal Ormi frontiera ma' Santa Venera u anka għal San Luigi li qiegħda ġewwa Birkirkara. Savio College qiegħed ġewwa Ħaddingli u konna wkoll xi għażliet għal Dalasal College li qiegħed ġewwa il-Birgu, ġifieri għandna daqsxejn ta' firxa wkoll fl-għażliet li intom tagħmlu. Nittama li m'għandhomux ma naqbdu lill-sinjuri il-ġenituri ta' Andy Liviu Zakin u wara ngħaddu mbagħad għal Isaac Gatt fin-numru 34. Dawn l-iskejjel li intom qed tagħżlu minnhom infakkar x'kienu ma l-postijiet li kellna. F'Dalasal College kellna fil-bidu minnet ħanajt kif kienu pożizzjonijiet fil-bidu ta' dan il-sessjoni. Fil-Dalasal College għandna 6 postijiet, St. Albert ġewwa l-Belt għandna 5 postijiet, San Luigi bdejna b'26 post, issa ovvjament naqsu, Savio College bdejna b'39 post, issa naqsu, St. Elias bdejna b'36 post, St. Michael ġewwa Ormi 51 post, Stella Maris il-Gżira 16 post u dawn kollox kif għadnilkom anke l-bieraħ qed iġibu total ta' 179 post, kważi 180. Yes. Yes, good morning. Alendi? St. Aloysius, grazzi signora. Grazzi. Mela għandna l-għażla wkoll ta' Andy u li għal St. Aloysius għal San Luigi ġewwa Birkirkara, Andy Liviu Zakin. Issa ngħaddu għal mama ta' Isaac Gatt li hija fil-rank order 34. Tajjeb, kif għadna għandna dawl 179 post, yes. Yes, l-għodwa tajba, signora. Għal Isaac Gatt, l-għażla. San Luigi, grazzi, signora. Grazzi. Niftakar bħalissa din is-sena l-kulleġġ San Luigi qed ifakkar jekk missejjer żbar l-400 sena minn meta propju mhux San Luigi ma il-fundatur tal-Ġiżwiti ma jġinix l-isem huwa yes l-għodwa tajba, signora. Good morning, l-għażla tiegħek? Savio College għal-Liam Vella. Grazzi. U in the meantime ftakartek x'inhu l-fundatur tal-Ġiżwiti li huwa Sant Ignazju tal-Loyola tajjeb, dan ukoll kien gwerrier u din is-sena qed infakru l-400 sena minn meta huwa kien soldat u kien ġie melqut minn balla ta' kanun. U peress li mbagħad kien spiċċa ferut, kien kellu żmien ħafna għar-riflessjoni u kien il-mument tal-konverżjoni tiegħu. Tal-bidla f'ħajtu minn soldat tal-gwerra nistgħu ngħidu spiċċa soldat ta' Kristu u waqqaf dina l-kumpanija dan diversi nies ingħaqdu miegħu ħafna mijiet eluf ta' irġiel u nisa li ngħaqdu mal-kumpanija ta' Ġesu
speċjalment l-irġiel sewwa, li l-lunu ma nferxin mad-dinja kollha. Yes, l-odwa tajba, bonġu għallijam. Grazzi, Signora, grazzi. Savio College, grazzi. Din il-kumpanija ta' Ġesu kif hija msejħa l-Ordni tal-Ġiżwiti mwaqfa minn Sant'Ignazju. Yes, l-odwa tajba. Savio College. Grazzi. Hija mxerda mad-dinja kollha u magħrufa l-Iskejjel u anke l-ħafna universitajiet li għandha sewwa u naħseb l-iktar bniedem prominenti li għandna propju bħalissa fil-Knisja Kattolika huwa wkoll Ġiżwita u naħseb tafu għal min qiegħed ngħid għal ħadd inqas mill-Papa Franġisku li ftit ta' żmien ilu kien magħna. Ftakru li huwa wkoll kien Ġiżwita, għadu Ġiżwita, ma insomma l qiegħed Papa. U nringrazzjawh tal-li anka sab il-ħin li jiġi ftit magħna f'dawn il-weekend li għattejna miegħu f'April. Mela l-għodwa tajba, Sinjura. X'tażlu għal Deġan? Savio College, grazzi. U hekk imlejna paġna oħra, paġna 5, wasalna fin-numru 38 u għandna 40 tifel li ħadu posthom f'dan il-proċess. Ringrazzjawkom tal-kooperazzjoni tagħkom, il-ħin ħannaraw x'enu bħalissu mal-10 u 3 minuti, ġifieri. Grazzi, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal-Nile x'inhi l-għażla tagħkom? Savio College. Ekku, kontit ngħidilkom li kważi l-10 u 3 minuti, ftit iktar minn nofsija magħkom. U diġa għamilna pratikament 41 tifel ġew postjati. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għażla tiegħek għal Aiden. Savio College, grazzi, Sinjura. Mela dik hija l-40 għażla u 40 għażla pratikament fi 30 minuta din nagħmlu għażla iktar kważi għażla għal kull minuta, anzi ftit aħjar minn hekk, f'inqas minn 60 sekonda ġifieri qegħdin nagħmlu għażla leverage il-medium ta' dawn l-għażliet tagħkom. Nirringrazzjakom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom. Yes, l-għodwa tajba. L-għodwa tajba għal din x'inhi l-għażla tagħkom? Yes, Savio College għal din. Grazzi, Sinjura. Naħseb issa wara li tkellimna daqsxejn dwar Sana Luigi, naħseb tajjeb ngħidu xi kelma dwar ukoll Savio College u dan huwa mmexxi mill-Salesjani. Salesjani ġew mwafqin minn Don Bosco, saċerdot Taljan li mbagħad waqqaf din il-kongregazzjoni tas-Salesjani wkoll imferxa ħafna mad-dinja kollha, l-istess magħrufa ħafna għal l-iskejjel li għandhom u l-oratorji ħafna drabi wkoll. Jiena nieħu gost li nirrakkonta li anke jien meta kont żgħir kont imur l-oratorju Salesjan ġewwa Taslima. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Sana Luigi. Grazzi, Sinjura. Mela, għal-jor għanna Sana Luigi u issa ngħaddu għal Luka Xikluna Bonello. Tajjeb. U kont ngħidilkom xi ħaġa dwar il-kongregazzjoni tas-Salesjani mwafqa minn Don Bosco u wieħed mill-ewwel dixxipli propju li kellu kien dan iż-żagħżugħ Savio li kien miet feta żgħira u miet qaddis u għalhekk ukoll Savio College huwa msemmi għalih Domenico Savio tajjeb. Dan il-qaddis li kien wieħed mill-ewwel tfal li kellu Don Bosco propju fi żminijiet tal-bidu tiegħu. Salesjani. Yes, Signora Bonello, Xikluna Bonello, l-għodwa tajba. Bonġu għal Luka. Savio College, grazzi. U issa ngħaddu għall-44 post għandna lil-Leon Abela Xwiereb. Tajjeb, qed inċemplu l-mama tiegħu
Yes, Lodwa tajba, Signora. Għal-Lyon, Savio College. Grazie, Signora. Grazie, auguri. Ekku wasalna l-45 post għal Giancarlo Aġus. Tinċemplu l-mamma ta' Giancarlo Aġus li għad fil-45 post. Għannaraw xini l-għazla tal-ġenituri tijaw li ma' skola se jibda jattendi mis-sena id-dieħla li ġej. Lodwa tajba, Signora. Bonġu għal Giancarlo. Savio College. Grazie, Signora, auguri. Auguri. Grazie. Nifhem li għoda xej moment ta' eċitament għalikom meta tiġu biex ta' tikkomunikaw magħna u tajdunna l-għażla tagħkom. Nirringrazzjawkom però tal-li qegħdin tmexxu u tistennew it-telefonati tagħna. Grazzi ħafna tal-kooperazzjoni. Issa ngħaddu għal mamma ta' Isaac Xkembri li qiegħda fis-46 post. L-għadwa tajba, Sinjura. Bonġu l-għażla tiegħek. Savio College. Grazie, Signora. Grazie. Ekku bdina l-għazla l-Isaac Xkembri, 46 post, imlejna paġna oħra, paġna 6, u s-sena għaddu għal dak li għad fil-47 post, id nċemplu l-mamma ta' Gianluca De Bono. Gianluca De Bono. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Għal Gianluca l-għazla tijak. Savio College. Grazie, Signora. Mill-direzzjoni tjajduli u kolli allura bdina l-għazla ta' Gianluca De Bono implew il-postijiet li kenna għal Savio College. Fakkar li fil-bidu kenna 39 post għal Savio College. Fuq l-screen ġiġa għedin taraw warajja l-għazliet li għamiltu sanaqra daqxejn l-għazliet ta'kom li għaziltu Savio College. Elias McKay, Cilia Bondin Jacob, Muscat Wayne, Luke Piccinino, Noah Attard, Nathan Borch, Dylan Camilleri, Jalen Camilleri, Noah Sherry Valletta, Bugeja Gat Julian Joseph, Isaac Sherry Caruana, Aiden Gat, Zach Aquilina, Benjamin Magro, Sammut Gerrit, Kaylin Guder, Luca Aquilina, Paul Bezi, Jan Aġus, Daniel Mifsud, Noah Philip Falzon, Zach Azzopardi, Xylon Spiteri, Luca Camilleri, Nikolaj Caruana, Adam Manjon, Andreas Manjon, Liam Vella, Liam Feneg, Andre Daniel Portelli, Dejan Manjon, Neil Camilleri, Aiden Borch, Dean Bradley Gauci, Luca Cicluna Bonello, Leon Abela Xwireb, Giancarlo Aġus, Isaac Xkembri, Gianluca De Bono. Dawk huma l-għażliet li kellna tagħkom. Tajjeb, għal Savio College. Naslu St. Michael. Mela, Signora Xkembri, l-għodwa tajba. Hello. Yes, bonġu. Għal Nathan Thomas. St. Michael School. Grazzi, Signora, grazzi, auguri. St. Michael għal Nathan Thomas Xkembri. U issa din inċemplu l-mama ta' Liam Kurmi li għad fid-49 post. Mela, l-għodwa tajba, Signora? Sana Luigi, grazie, Signora.
Għal-Kaj Borċ fin-numru 50 qegħdin inċemplu l-mama tiegħu ħanna naraw x'l-għażla tagħha tagħhom. So ma naħseb tal-ġenituri sewwa hija deċiżjoni naħseb maqsuma mhux biss bejn il-ġenituri, ma naħseb anke xi naqra tfal jagħtu wkoll l-opinjoni tagħhom. Tinċemplu lill-mama ta' Kaj Borċ li tinsab fil-50 post. Yes, l-għodwa tajba, sinjura. Għal-Kaj, sinjura. St. Michael. Ekku dik għal-għażla ta' Sinjura Borċ għal-Kaj, St. Michael ħal-Ormi. U issa ngħaddu għal 51 post għandna lil Miguel Vella. Tinċemplu lil mama tiegħu. Sewwa. Yes, bonġu ser. Bonġu għal Miguel, l-għażla tagħkom. St. Michael, grazzi ser, grazzi auguri. St. Michael. Dettali ieħor dwar l-email li ħanibatulkom hija l-possibilità li wieħed jkoll jinkiteb fuq il-waiting list. Dan mingħajr ma jitlef il-post li jkun għażel. Yes, Signora Muscat, l-għodwa tajba. Bonġu għal Jaden. St. Michael, grazzi. St. Michael għal Jaden Muscat u s-sanaddu għal 53 post għal Manuel Kutajjar Lofaro. Nċemplu l-mamma tiegħu sabiex tgħidilna l-għażla tagħhom għalli ma. Yes, l-għodwa tajba, sinjura. St. Michael, grazzi sinjura, grazzi napprezza. Ekku dal-waqt nimlew paġna oħra, bħalissa din inċemplu l-mamma ta' Dale Goodlib, wasalna fin-numru 54. Tajjeb, u naraw sa tkun l-għażla ta' dawn il-ġenituri u jiena nkun imlejt issa b'dina l-għażla wkoll paġna 7 u nkun nistgħu ngħaddu għal paġna oħra. Infakkar li l-iskejjel li issa tistgħu ta' yes. Yes, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu, l-għażla tagħkom. St. Michael, grazzi sinjura, napprezza. Grazzi u auguri. Ekkum lejna paġna 7 ukoll. L-għażliet ta' skejjel li tistgħu tagħżlu minnhom huma Della Sal ġewwa l-Birgu, St. Albert mill-Belt, San Luigi ġewwa Birkirkara, St. Elias Santa Venera, yes, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu, għal Josef. San Luigi, grazzi sinjura, auguri. Grazzi. Ekku San Luigi għal Josef, Pio Agatino Muscat u issa ngħaddu għal 56 post għal Jamie Fava Azzopardi. Naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu għal ma skola li jista' jgħaddi attendi. Yes, l-għodwa tajba. St. Michael għal Jamie. Thank you, sinjura. Grazzi, St. Michael għal Jamie u issa ngħaddu għal mamma ta' Kyle Camilleri McKay u nisem ikompli però fuq l-lista tiegħi ma jgħidirx għal xejn twil u m'għandi spazju biżżejjed. Ma jimpurtax, issa din inċemplu lill-mamma ta' Kyle sabiex tgħidilna l-għażla għalih. Kont ngħidilkom li intom issa tistgħu tagħżlu wkoll minn St. Elias ġewwa Santa Venera, St. Michael ħal-Ormi, Stella Mares, il-Gżira tajjeb. Dawn huma l-iskejjel li huma għad baqalhom postijiet vojta. Qed nippruvaw naqbdu lill-mamma ta' Kyle Camilleri McKay, tamaw li naqbdu malajn. Kont ngħidilkom ukoll ewwel xi ħaġa dwar is-Salesjani li bħal Ġiżwiti wkoll huma magħrufa għall-iskejjel tagħhom, għall-oratorji li huma postijiet ta' tal, però anke postijiet ta' rikreazzjoni u tant żgħażagħ imorru hemm niftakru li
Don Bosco kien xtaq ħafna li ħsieb il-tfal, kien jara li t-tfal m'għandhomx, speċjalment dawk li ma kellhom skola, jintilfu u xtaq li jagħtihom skola biex anke jkunu jistgħu jsibu ġob aħjar biex ikollhom futur sabiħ. U din għall-missjoni tiegħu qasama oħrajn ingħaqdu miegħu u saret missjoni internazzjonali prattikament għaliex is-Salezjani huma mferxin ħafna mad-dinja kollha u anke wkoll għandna s-sorijiet Salezjani wkoll u anke Malta għandna minnhom ukoll speċjalment ġewwa hawnhekk li wkoll għandhom skola. Ġewwa l-Ħasri għandna skola tas-Salezjani tas-sorijiet però fil-waqt li ħadding li għandna skola tal-Patrijiet ta' Don Bosco tas-Salezjani tajjeb. Fakru wkoll li s-Salezjani wkoll għandhom ċentru ġewwa Taslima u wkoll għandhom l-għodwa tajba, Sinjura, bonġu għal-Kajl, St. Michael School, grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Michael School, għal-Kajl Kamilleri. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Għal-Gżajl, lilek ukoll, Sinjura. Għal-Gżajler, St. Michael, grazzi, Sinjura, grazzi, napprezza. Salezjani mela għandhom l-oratorju ġewwa Taslima, għandhom ukoll faċċata tal-oratorju għandhom id-dar ta' St. Patrick's, għandna. Good morning. Għal-Lukas? St. Michael, grazzi, Signora, grazzi. Mela, tinċemplu issa l-mamma ta' Andrej Mattia Savik, numru 60, naraw se tkun l-għażla tagħhom. U Salezjani wkoll għandhom din id-dar għat-tfal ukoll fej ukoll jgħixu hemmhekk dar residenti u hija skola wkoll hija dar ta' St. Patrick's. U wkoll illum għandhom ukoll ġewwa l-Isla, għandhom ukoll dar hemmhekk ġewwa l-Isla fejn huma wkoll l-oratorju ġewwa l-Isla. Good morning. Bonġu għal-Andrej. Stella Maris College. All right, tajjeb, Sinjura, grazzi, welcome. Stella Maris College ġewwa l-Gżira għal-Andrej Mattia Savic. Dawk huma s-Salezjani f'Malta u għawdex bej il-Patrijiet u s-Sorijiet u nixtieq ngħid kelma ċkejkna wkoll issa dwar St. Michael. St. Michael din is-sena jgħalqu wkoll il-75 sena mit-twaqqif tal-iskola. Skola li tant kienet mixtieqa minn San George Preka li wkoll nirringrazzjaw dak li kien il-filmat ta' meta San George Preka kien birek din l-art fejn kellha tinbena l-iskola. L-għodwa tajba, Signora. St. Aloysius għal Juan Ernesto. Grazzi, Signora. Ekku, għakanna għazl oħra wasalna fil-61 post u dik kienet il-għazla għal Juan Ernesto Gawċi St. Aloysius San Luigi. Signora Zammit, l-għodwa tajba. Bonġu l-għazla tijakom. St. Aloysius College, grazzi, Signora, grazzi, napprezza. Good luck. Ekku, mlejna paġna oħra, paġna 8, wasalna fit-62 għazla u nistaw niproċedu għal paġna oħra, paġna 9 u bl-għazla tal-ġenituri ta' Isaac Gawċi. L-għodwa tajba, Signora. Bonġu. St. Aloysius għal Isaac Gawċi. Grazzi, Signora. Tajjeb, kontit ngħid ħaġa dwar l-iskola ta' St. Michael sakemm nistennew, L-għodwa tajba, Signora. Għal Aiden x'nażlu, Signora?
St. Aloysius, għal Aiden Justi, 64, grazzi, dik għażla oħra, u ħannaraw kemm din fil-ħin, il-ħin bħalissa huwa l-10 u 21 minuta, ġifieri prattikament ilna 40 minuta, u għamil. Yes, l-għodwa tajba, sinjura, bonġu, għal Dale, Sana Luigi, grazzi, sinjura, grazzi. Il-Sinjura għazlet Sana Luigi, St. Aloysius għal Dale Mikallef u wasalna fil-65 u ilna 40 minuta, ġifiri għaddejjin b'ritmu tant tajjeb li jtnamlu iktar minn finqas minn minuta jtnamlu applikant tajjeb. Nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni ta'kom għalli jekk nżommu ritmu tajjeb. Grazzi, Sinjura, l-għodwa tajba. Bonġu. Għal Aiden, St. Michael, grazzi Sinjura u auguri. U s-sanaddu għas 67 post, għanna l-mama ta' Nathan Zammit, tinċemplu l-om propju bħals. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Għal Nathan, St. Michael, grazzi Sinjura, grazzi. U s-sedin inċemplu l-mama ta' Isaac Abela, tajjeb, ta' biex tatina l-għazla taħħa, wasalna fit-68 post. Fakkar dejjem li il-video jaslilkom id-dar ftit qabel, ftit wara dak li kun qiegħed jiġri fil-studio, għalhekk jista' jkun li t-telefonata tasal qabel ma intom qegħdin taraw qabel it-tifel tagħkom, tajjeb, ġifieri telefonati jaslu ftit qabel dak li tkunu din taraw. Mela l-għodwa tajba, Sinjura, għal Isaac Abela, St. Aloysius, grazzi Sinjura, grazzi u auguri, grazzi. Grazzi mixin tajjeb ħafna. Issa wasalna biex inċemplu l-mamma ta' Nija Kakija u wasalna fid-69. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura, mal-Nijal, St. Michael, grazzi Sinjura, grazzi u auguri. St. Michael għal-Nijal Kakija. U l-ewwel kont nagħtikom ftit informazzjoni dwar l-iskola ta' St. Michael immexxija mis-soċjetà tad-Dutrina tal-Mużew. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Yes, għal Nikolaj. St. Michael, tajjeb, Sinjura, tajjeb, grazzi ħafna. Grazzi. Ekku. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa tajba. St. Michael Alwayne. Grazzi, Sinjura, grazzi, St. Michael Alwayne Vella, li huwa fil-71 post. U s-sanaddu għat 72 post fej għanna l-mama ta' Thomas Cardona, propju din inċemplula bħalissa. Sewa l-iskola ta' St. Michael kif kontat najdilkom tant mixtieqa minn San George Preka li qiegħda ġewwa fit-tarf taħal Ormi u fil-bidu ta' Santa Venera. Sewa skola sabiħa kibret. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, xtażel għal Thomas, Sinjura? St. Michael, tajjeb. U din is-sena qiegħda tfakkar din l-iskola il-75 sena mit-twaqqif tagħha. Ftit ilu kont tinkellimkom dwar il-Salezjani li huma mferxin mad-dinja kollha u għadni kif takart li l-ġimgħa l-oħra iltqajt ma' wieħed Salezjan mill-Ukranja. Il-ġimgħa l-oħra kont qiegħed nattendi konferenza tal-Iskejjel tal-Knisja tal-Ewropa ġewwa Vienna. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura.
Għal Luka x'inhi l-għażla tagħkom? St. Michael, St. Michael, St. Michael. Nodwa tajba. U issa ngħaddu għall-74 post tinċemplu lil mama ta' Kyle Borġ Abela sabiex tatina wkoll. Yes, lodwa tajba, Sinjura. Għal Kyle x'inhi l-għażla tagħkom? St. Michael, grazzi ħafna, nawgurawlkom. U issa ngħaddu għal 75 post qed inċempru propju issa lill-mama ta' Zek Silvio. Kont qed ngħidilkom li kont għal din il-konferenza tal-Iskejjel tal-Ewropa ġewwa Vienna u kelli x-xorti li niltaqa' ma' dan is-Salezjan mill-Ukrajna. Salezjan, yes. Good morning, Mrs. Silvio. What is your choice for Zach? St. Michael, okay? Thank you, St. Michael, thank you. Yes. U sanaddu għal 76 post għal Jaden Brinkad. Jaden Brinkad, ħannaraw xa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Intqajt ma' dan is-saċerdot Salezjan mill-Ukrajna li vjaġġa talaq mill-Ukrajna apposta biex jiġi għal din il-konferenza u qasam magħna daqsxejn din l-esperjenza tant kera li qegħdin jgħixu bħalissa ġewwa l-Ukrajna minħabba l-gwerra. Tajjeb aħna wednieh il-sapport tagħna biħsiebna forsi nagħmlu xi ġabra wkoll biex forsi nkunu nistgħu nibatu l-iskejjel u lill-istudenti u speċjalment lill-allima li għandhom f'dawn l-iskejjel. Għaliex kif għalinna u ħafna drabi dawn l-allima jispiċċaw mingħajr salarju ħadd m'għandu l-flus u s-sitwazzjoni qed tkun iktar diffiċli. U għalkemm għaddejja l-gwerra huwa spjegana wkoll li b'dan kollu xorta l-lezzjonijiet kemm jista' jkun qegħdin isiru, mhumiex qegħdin isiru ġewwa l-iskejjel minħabba l-biża' li jintlaqtu u jmutu kollha f'daqqa, imma qegħdin isiru online bħalma minħabba l-pandemija ħafna drabi kellna nispiċċaw bil-lezzjonijiet online, issa anke dawn minħabba il-gwerra wkoll qed jagħmlu l-lezzjonijiet ġewwa permezz ta' l-online sewwa. U kienet jispjegana wkoll li t-tfal huma dejjem tfal anke meta jkunu taħt l-art minħabba l-bombardamenti sorta jispiċċaw kultant jilagħbu. Għalkemm però jinsistu magħhom ukoll li ma jabbandunawx l-edukazzjoni. Insista magħna li huma qegħdin jinsistu mat-tfal li jkomplu jistudjaw. Fil-fatt niftakar mistoqsija li saritlu minn xi ħadd mill-membri, għallu inti x'tixtieq li aħna meta jiġu daw it-tfal Ukreni jiġu f'pajjiżna x'tixtieq li nagħmlu magħhom. U għallu ċarut għallu tfiżduhomx. Għallu aħna nippretendu li nixtiequ li dawn it-tfal ma jgħidux infisda x'jekk jiġu infisda jintelqu ma jitalmux, nixtiequ li bħalma intom it-tfal tagħkom jistudjaw u jkomplu jitalmu, nixtiequ li jkomplu jitalmu u jistudjaw anke t-tfal tagħna. Għalhekk għajnuhom is-sapportjawhom imma żiġu minnhom ukoll li jkomplu jitalmu tajjeb. Yes. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Jaden x'inhi l-għażla tagħkom? St. Michael. Grazie, Signora. Ekku sanaddu għal 77 post għanna lil. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu, Albertin. St. Michael, grazie, Signora. Ekk għanna zla oħra. U sanaddu għal 78 post. Rion Sakko, naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Rion, l-għażla tagħkom? St. Michael, grazzi, Sinjura, grazzi u għajguri. Ekku mlejna paġna oħra, paġna 10, wasalna fil-rank order 78, u għamilna sissa 88 tifel li ġew pplejsjati f'xi skola. Ngħaddu għal paġna 11 issa jmissna lill-ġenituri ta' Mason Mifsud li ġemplu l-mamma tiegħu sabiex tgħidilna x'inhi l-għażla tagħhom.
Mela kont naqsam magħkom dina l-esperjenza tal-poplu Ukren dak li qasam magħna Father Pedro minn ġewwa l-Ukrajna. Interessanti li l-papa tiegħu kien saċerdot Grik Ortodoss. Kif intom tafu, il-saċerdoti ortodossi jistgħu jiżżewġu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Saint Michael għal Mason, yes, Saint Michael. U issa din inċemplu l-mama ta' Gavin Camilleri fil-post numru 80. Post numru 80. Irrakkuntanna wkoll kif ħafna drabi n-nies tispiċċa wkoll daqsxejn disperata, speċjalment meta jitilfu anke id-djar tagħhom, il-postijiet fejn jgħixu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Gavin. Saint Michael, grazzi, Sinjura. Napprezza. U hekk wasalna fin-numru 80. Joqosna mit applikanti ieħor x'naraw. Yes, l-għodwa tajba. Bonġu għal Timothy, Sinjura. Is-Saint Michael. Tajjeb, grazzi ħafna. U hekk wasalna fil-81 ħannaraw il-ħin prattikament il-nasija magħkom maqudin. Grazzi tal-li qegħdin issegwuna, speċjalment dawk li għadhom jistennew bil-paċenzja. Wasalna fil-post numru 82 qegħdin Yes, l-għodwa tajba. Hello, yes, għal Mattias. Saint Michael, grazzi, Sinjura. Grazzi, Saint Michael għal Mattias Piteri. U s-sanazlu għatlita, wasalna 83 post għal Shenzil Farrugia Jackson. Yes, l-għodwa tajba. Yes, bonġu. Saint Michael, grazzi ħafna, Sinjura, grazzi. U issa ngħaddu għall-84 post għal Aiden Borg Hassel. Naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu li ma' skola se jagħżlu. U ekku f'sija minn iktar minn 80 post. Yes, għal Aiden, Sinjura, l-għodwa tajba. Bonġu. Saint Aloysius, grazzi ħafna, Sinjura, grazzi, good day. Saint Aloysius, San Luigi għal Aiden Borg Hassel. U issa ngħaddu għal Axel Xkembri, naraw il-mamma tiegħu x'inhi l-għażla tagħha, jew tagħhom insomma pjuttost, għal li qgħad fit-85 post, 85 post għal Axel Xkembri. Wasalna l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Axel, St. Michael School. Grazzi, Sinjura, grazzi, napprezza, grazzi. U issa ngħaddu għal Jacob Sherry li għad fil-86 post. Yes, St. Aloysius għal Jacob Sherry. Hello. Bon. Yes, St. Aloysius għal Jacob Sherry. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. U b'dika l-għażla mnejna paġna 11 ukoll u ngħaddu għal paġna 12 li issa nibdew dak li qiegħed fin-numru 87. Gianluca Mizzi. Qegħdin inċemplu l-mamma tiegħu sabiex tgħidilna x'inhi l-għażla tagħhom. Tajjeb, għalli ma' skola sa jibda jattendi Gianluca. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Yes, għal Gianluca. Bonġu. L-għażla, Sinjura, għal Gianluca. Saint Michael, grazzi, Sinjura, grazzi, nawgura lilek ukoll, grazzi ukoll. Saint Michael għal
Gianluca Mizzi u s-sena għal Stephen Edwards, numru 88, 88. ċemplu l-mamma tiegħu biex naraw x'inhi l-għażla tagħhom. Tajjeb. Kont ngħidilkom mela ntqajt ma' dan is-Salesjan li anke ta' kien ġie Malta. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Stephen, St. Michael. Grazzi u s-sena għaddu għad 89 post għanna l-Zek Aquilina. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Bonġu. St. Michael, grazzi, Sinjura, grazzi. St. Michael għal Zek Aquilina u s-sena għaddu għad 90 post nċemplu l-mamata Thomas Kassar. Kont ngħidilkom li dan il-Fader Pedro mill-Ukrajna kien anke ġie Malta u għandu memorja ħafna sbieħ ta' meta għatta żmien tiegħu hawnhekk ġewwa Malta. Jiena u konna nikkomunikaw bit-Taljan għaliex huwa kien studja wkoll ġewwa Ruma fil-Università Salesjana fejn anke jien kelli xorti wkoll nistudja u ftakarna wkoll fl-istess professuri li kellna ftit ħafna memorji sbieħ li qsamna flimkien. Yes, Lord, what tajba, Sinjura? Yes, għal Thomas. St. Michael, grazzi, Sinjura, grazzi. St. Michael għal Thomas Kassar u s-sanaddu għal 91 post għanna l-Nathan Kuxkiri, tinċemplu l-mamata Nathan Kuxkiri. Yes, Lord, what tajba, Sinjura? Għal Nathan, St. Michael School, grazzi, Sinjura, napprezza. Tajjeb, u sanaddu għat 92 post għat inċemplu l-mamma ta' Jake Robbie Kassar. Tajjeb, 92 post. Nishtiqkom biss jiena nitlobkom għal poplu Ukren u għal daw il-tfal, specialment u l-studenti u l-edukazzjoni. Yes, good morning. Għal Jake Robbie, St. Elias. All right, grazie, Signora. Grazie. St. Elias, għal Jake Robbie Kassar. U s-sanaddu għal mamma ta' Cohen Vella, numru 93. 93 għal Cohen Vella. Xtaqt li nitlobkom hekk ħaġa xkejkna li titolbu għal paċi fl-Ukrajna, tajjeb għal paċi fl-Ukrajna u għal paċi kullum kien, speċjalment fejn il-gwerra għaliex kif jgħidilna ripetutament Papa Franġisku, il-gwerra hija ġenni, hija distruzzjoni totali, ħsara li ma tħallif roċċejn anzi u tweġġa lin-nies tagħmel ħafna ħsara. Aħna diġà imbagħtu nitħabtu, forsi imbagħtu nitħabtu biex nibnu. Aħseb wara meta dak kollu li jkun imbena jitfarrak u jitkisser f'ħakka tajn. Nitolbu għal dawn in-nies li qegħdin isofru tant li tikollu ħafna minnhom xi ħud jitilfu ħajjithom, xi ħud jispiċċaw feruti u miljuni qed ikollhom jemigraw u jsibu post ieħor fejn jgħixu. Anka diġà wieħed jibda jikkonsidra, pereżempju waħda mid-domandi li għamilna dan il-fader kienet x'qed jiġri mit-teachers, l-għalliema li qed ikollhom jitilqu wkoll mill-Ukrajna u għalina interessanti li dawn l-għalliema li qed jitilqu mill-Ukrajna qed jibqgħu jgħallmu jkunu f'post f'pajjiż ieħor, pereżempju l-Polonja, Franza, l-Ġermanja x'imkien fejn huma settiljaw u jibdew jgħallmu permezz tal-inter xorta l-tfal tagħhom ġewwa l-Ukrajna. Tajjeb, ġifieri interessanti, yes, l-għodwa tajba. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello, għal Cohen Vella. Sana Luigi. Grazie, Signora. Grazie. Sana Luigi għal Cohen Vella u wasalna għal numru 94 qed inċemplu l-mamma ta' Jake Buħaġar, paġna 12. Dalwaqt nkunu mlejna paġna 12 u nkunu nistgħu
Yes, l-odwa tajba, Sinjura, għal-ġejk. Saint Aloysius. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, grazzi. Saint Aloysius għal-ġejk Buħaġar. U għekkim lejna paġna 12 u naddu għal-paġna 13 u wasalna fil-95 post ta' tinċemplu l-mama ta' Francesco Manġon. Għantet naqsam ma'kom ftit dina l-esperienza tal-allima Ukreni li issa xi ħut minnhom qegħdin jgħixu barra mill-pajjiż, però li xorta, yes. L-odwa tajba, Signora Manġon. Bonġu għal Francesco. Saint Michael, Signora, grazzi, grazzi, grazzi. U issa din inċemplu l-mama ta' Nathan Montezin. Yes, l-odwa tajba, Signora Montezin. Għal Nathan, l-għazla tijakom. Saint Michael, grazzi, Signora. Grazzi, grazzi. Saint Michael għal Nathan Montezin u issa ngħaddu għal numru 97 fejn għanna l-Eskejjel Sejkel fin-numru 97. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu għalli ma skola se jibda jattendi. Mela kif konna din ngħidu din l-esperjenza tal-allima Ukreni li kemm fil-pajjiż tagħhom li dawk li għadhom hemm u anke dawk li qegħdin barra mill-pajjiż qegħdin jgħallmu online lill-istudenti tagħhom. Sitwazzjoni però li hija mhux tant faċli tajjeb kemm għalihom u kemm anke għall-istudenti. Imma b'dana kollu il-ħajja trid tkompli u wieħed irid ikompli jikber u jitgħallem. Naħseb jien bħalma ġara anke lilna fi żmien il-pandemija tal-COVID kemm apprezzajna ħafna l-edukazzjoni, l-iskola li wieħed ikun jista' jmur regolarment l-iskola jiltaqa' mal-ħbieb tiegħu. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Għal Eskejjel. Li ma skola ħatażel, Saint Michael, Sinjura, grazzi, grazzi, Sinjura. Saint Michael għal Eskejjel Sejkel. Yes. L-odwa tajba, Sinjura. Għal Jake. Saint Michael, grazzi, Sinjura, napprezza. Grazzi, grazzi. Cory, tinċemplu l-mama ta' Cory Joyce fid-99 post. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Cory u pratikament wasalna fil-100 post ġifieri libna il-nofs ta' dawk il-tfal li aħna rridu tal-ġenituri li rridu nċemplu. Yes, l-odwa tajba, Signora Joyce. Bonġu għal Cory. Saint Aloysius, grazzi ħafna, ta' napprezza, thank you, grazzi, grazzi. Bye. Ekku, sa wasalna propju sa fil-100 post għanna l-Noa Mamo, tinċemplu l-mama tijaw, biex nkunu nafu kol tajdinna xini l-għazla ta' skola għal Noa fejn, il-ma skola sekundarja sa' jibda jattendi minn Settembru li ġej. Yes. Aha. Aħjar terġa' taddija, mela. Yes. Ok, naddu għal 100 post, pero in the meantime, mela, tjajduli li għanna ġenituri li jixtiequ jibdlu il-post tagħhom fit-93 post. Il-fatt li għatad baqanna l-postijiet hija possibbli. Naħseb aħjar però jiġi ritornata li l-karta tal-93 fej kellna l-għażla tal-93 għax l-ġenituri issa deċidew li jibdlu l-post, ħaġa li tikkomplikanna ftit il-ħajja.
Hawnhekk kienu għażlu San Luigi, nippruvaw nerġgħu naqbduhom il-ġenituri ta' Cohen Vella. Fil-każ nagħmlu korrezzjoni li għadna in time u nimxu. Għadhom ma il-postijiet għad baqa' kullum kien allura mhix ħaġa impossibbli li ssir. Tajjeb, naraw ekku wasal erġajna tikelmun jħġibu l-mobile. Mela, l-għodwa tajba. Hello, signora. Hello, nixtieq nibdel il-Cohen Vella, nibdillu l-iskola. Il-Cohen Vella tixtieq tibdillu l-iskola, yes? Min San Luigi imur St. Michael. Min San Luigi imur St. Michael. All right, signora. Thank you. Grazzi, grazzi. Bye. Bye. Namlu din il-korrezzjoni mela, Cohen Vella. Ħaniħu nota ta' x'ħin kien dan u fejn konna wasalna tajjeb. Prattikament 10:47 il-ħin tiegħi u konna wasalna rank 99. Grazzi, nistgħu nkomplu bil-proċess, wasalna fil-mid post. Yes, il-Signora Mamo li għazlet il-sit post. Sorry, Signora Mamo l-għatfat tajba, skużawni tfixkilt. Xini l-għazla ta'kom, Signora? St. Michael, grazzi, Signora, grazzi. Apprezzaw. Ekku, u s-sanaddu għal-101 għal Xavier Refalo. Xavier Refalo, tinċemplu l-mamma tiegħu il-101 post, ħanaraw se tkun l-għażla tagħhom u nimxu minn hemmhekk. Tajjeb, li xtaqt nitlobkom l-ewwel għall-poplu Ukrenu dan huwa li nitolbu għalihom u għal kull min qiegħed għaddej minn sitwazzjonijiet bħal di ta' gwerra tajjeb, esperjenza terribbli li ma nixtiequ għalil ħadd. Xi ħaġa li qas konna nobsru u noħolmu li tista' ssir. Għalkemm ironikament sfortunatament ukoll ngħid, aħna mhux il-bot minna wkoll għaliex is-Sirja mhijiex il-bot daqshekk minna naħseb jekk inqabblu d-distanzi bejn Malta u s-Sirja u Malta u l-Ukrajna, naħseb jien is-Sirja prattikament iktar viċina mill-Ukrajna u wkoll kellna gwerra li kisret ħafna partijiet mis-Sirja wkoll. Nitolbu biex il-gwerer kullum kien ma jsirux, jifqu. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Yes, għal-Xavier. Xini? St. Michael, grazzi, Signora, grazzi, St. Michael. St. Michael għal-Xavier Refalo fil-101 post u s-sanaddu għal-102. Edward Malani u plazla tal-ġenituri ta' Edward Malani nkunu mlejna wkoll paġna 13 nkunu nistgħu ngħaddu. Yes, good morning, sir. Yes, no choice. Okay, thank you and good luck. Thank you. So it's a no choice for Edward Malani u s-sanaddu għal 103 u tinsaqsu għal Tijan Kutajjar Borċ. Tijan Kutajjar Borċ. Naraw il-ġenituri tijaw xinu mala. Yes, all right. Mela għanna l-mamma ta' Kutajjar Borċ ta' Tijan. Bonġu, Signora, l-għazla ta' komija. St. Michael School, grazzi, Signora. Grazzi. Ekku, u mlejna skola oħra. Fakkar li ma skejjel li bħalissa qegħdin tanżlu minnhom għandna l-iskejjel ta' Delasan ġewwa il-Birgu m'għandniex ħafna postijiet, l-istess St. Albert il-Belt u dawn m'għandniex ħafna postijiet għalihom anke dik ta' San Luigi. Għaliex dawn għandhom il-primarji tagħhom u t-tfal jitilgħu mill-primarja għas-sekondarja u jimlew l-ħafna postijiet li għandhom. Però ikun hemm xi postijiet vojta u allura aħna nofruhom ukoll tajjeb. Nfakkar ukoll li xi wħud minn dawn il-postijiet li kienu offruti oriġinarjament fir-regolamenti ta' dħul fl-Iskejjel tal-Knisja dawk li ppubblikajna f'Novembru
xi wħud mill-postijiet imtlew ukoll permezz ta' aħwa li diġà għandhom ħuthom tfal li għandhom ħuthom jattendu dawn l-iskejjel jew tfal ta' impjegati li wkoll jaħdmu f'dawn l-iskejjel. Lista ta' dawn l-applikazzjonijiet ippubblikajnija wkoll fuq il-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja dejjem fil-website knisja.mt tajjeb. Għalhekk in-numru limitat ta' dawn l-iskejjel. Savio College St. Elias u St. Michael min-naħa l-oħra huma tliet skejjel li m'għandhomx primarja magħhom u jimlew il-postijiet kollha. Però kif ġiġa naraw, l-ebda waħda f'dan il-mument miet toffri l-postijiet kollha li ppubblikajna fir-regolamenti għad-dħul fl-Iskejjel tal-Knisja f'Novembru. Kif ġeġat li l-kom ukoll, da japplika wkoll għal dawn l-iskejjel ukoll li xi tfal jidħlu permezz tal-kriterji tal-aħwa u tal-impjegati. Anka wkoll jiġu riservati xi postijiet għat-tfal li każijiet serji, jistgħu jkunu każijiet soċjali u każijiet li għandhom is-support u anka xi postijiet għal każijiet ta' tfal ta' refuġjati tajjeb. Għalhekk mit-total jitqassam kollox dana. Id-dettalji ta' dawn in-numri kollha ssibuhom fuq il-regolamenti għad-dħul fl-Iskejjel tal-Knisja. Konna ħriġna wkoll ċirkulari f'Jannar fejn infurmajnikom kemm kellna minn dawn l-applikazzjonijiet tal-aħwa tal-impjegati tajjeb biex intom tkunu tafu bil-numru ta' postijiet li diġà naqsu. Ovvjament il-postijiet riservati għal każijiet serji kemm soċjali u anke dawk bis-support jew ta' refuġjati daw ġew ukoll ippubblikati mill-ewwel fil-regolamenti għad-dħul ġewwa f'Novembru tajjeb. L-applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju tal-aħwa u tal-impjegati u ta' skola bla kontinwità dawn isiru bejn Novembru u Diċembru tajjeb u nirreġistrawhom mill-ewwel. Mbagħad għandna wkoll l-iskola ta' Stella Mares li hija wkoll mmexxija mill-Brothers ta' Della Sal, għandna żewġ skejjel tal-Brothers ta' Della Sal ma' għadni maċċej dwar il-Brothers ta' Della Sal, illum tkellimt ħafna kemm fuq Savio College fuq San Luigi u anke fuq St. Michael, però fuq il-Brothers ta' Della Sal illum għadni maċċejn, ora forsi ta' min niddedikaw ftit ħin għal dawn il-Brothers li wkoll ilhom mal-100 sena ġewwa Malta u dejjem ipprovdew edukazzjoni u dejjem ħadmu fil-kamp tal-edukazzjoni u barra l-iskejjel li għandhom kemm ġewwa l-Gżira li magħha wkoll hemm l-iskola ta' St. Benils li hija l-primarja ġewwa ta' Sliema mhux il-bogħod ħafna minn bejn St. Benils u Stella Mares. U mbagħad għandhom l-iskola wkoll ġewwa l-Birgu li hija primarja, sekondarja u għandha wkoll is-sixth form. Tajjeb li niftakru wkoll li fil-passat kienu wkoll responsabbli għall formazzjoni tal-allima irġiel, tajjeb, qabel ma twaffqet il-Fakultà tal-Edukazzjoni, minna li l-Fakultà tal-Edukazzjoni twaffqet f'Malta fl-1974. Sa dak iż-żmien l-allima Maltin kienu dawk nisa kienu jiġu malma trenjati ġewwa fejn illum hemm is-seminarju qabel kien tal-Virtu tajjeb. Yes, Lord. Yes. Good morning. Għal-kejd xini l-għażla tagħkom, Sinjura? St. Aloysius, St. Aloysius. Grazzi, Sinjura. Tajjeb, dik kienet l-għażla għal-kejd Galja, għal San Luigi, 104, yes? Yes. Lodwa tajba, Sinjura? Bonġu għal-Tristiano l-għażla tagħkom? St. Michael, St. Michael. Grazzi. U sanaddu għal 106 post għal Dale Xikluna. Tajjeb. U naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Kontit ngħidilkom daqsxejn dwar il-forma. Yes. Yes. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Dale. St. Aloysius, grazzi Signora, napprezza. Grazzi. U sanaddu għal 107 post tal-Kyle Sammut, Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Kontit nirrakkuntalkom li l-formazzjoni tal-allima nisa kienet issir ġewwa
il-Sacred Heart College tal-Virtu ir-Rabat fejn hemm is-seminarju tajjeb u kienu jieħdu ħsieba propju s-storijiet tas-Sacred Heart u dika tal-irġiel kienet issir mill-Brothers ta' Della Sal tajjeb daw kienu responsabbli għal formazzjoni tal-allima qabel l-1974. Il-Brothers ta' Della Sal kienu wkoll magħrufa fil-passat fis-snin ħamsinijiet li jippreparaw kienu wkoll it-tfal għal l-eżami ta' dry docks tajjeb kienu kellhom din il-preparazzjoni kienu jsir ħafna għajnuna għal dawn it-tfal. Il-Brothers ta' Della Sal niftakar ukoll jien meta bdejt naħdem ukoll fl-Iskejjel kienu wkoll pionieri għat-tfal li kellhom bżonn is-support. Aħna niftakru li l-support għat-tfal b'ċertu kundizzjonijiet beda jisu fl-1994 xi ħaġa hekk tajjeb bejn wieħed u ieħor u kienu pionieri fost dawk tal-bidu il-Brothers ta' Della Sal li kienu bdew joffru tfal għal dawk li kellu ibatu għandhom il-kundizzjoni ta' dyslexia. Yes, Lord, what tajba, Sinjura Sammut. Bonġu għal Kyle. Yes, Saint Michael, grazzi Sinjura, grazzi Agura, grazzi. Ekku dak kien għal 107 post, issa ngħaddu għal 108 u tinċemplu lil Nick Denzel Falzon, il-mamma ta' Nick Denzel Falzon, ħanaraw sa tkun l-għażla għalih li ma' skola se jibda jattendi. Bħalissa l-ħin huwa naħseb risqin lejn il-11 ekku l-11 dal-waqt. Yes, Lord, what tajba, Sinjura? Bonġu għal Nick Denzel, l-għażla tagħkom. Saint Michael, grazzi Sinjura, grazzi napprezza. Grazzi. Saint Michael għal Nick Denzel Falzon u issa ngħaddu għal Eli Grek li għad fil-109 post fil-recorder. Yes, għal Eli Sinjura, bonġu. Bonġu Sinjura. Yes, għal Eli. Għal Eli, sewwa, grazzi, Saint Michael. Saint Michael għal Eli. Nirrid nitgħallem daw l-ismijiet il-ġodda. Issa għandna lil Carl Thorn 110 fil-post 110 ħannaraw sa tkun l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Bdina l-għażla wkoll nkunu mlejna paġna oħra, paġna 14 u qegħdin mixin tajjeb. Yes, Lord, what tajba, Sinjura? Saint Michael, grazzi Sinjura, napprezzaw ħafna, grazzi. Ekku mixin, jina naħseb il-postijiet ta' Saint Michael qegħdin jonqsu tajjeb u issa ngħaddu għal paġna 15 għal dak li qed fir-recorder 111 Jake Demicoli. Ħannaraw il-ġenituri tiegħu se tkun l-għażla tagħhom. Tajjeb. Yes, Lord, what tajba, Sinjura? Yes, Saint Michael għal Jake Demicoli, U issa ngħaddu għal Kyle Gatt, 112. Tajjeb li ngħid ukoll li l-Brothers ta' Della Sal bħal Salesiani u bħal Ġiżwiti wkoll huma magħrufa għal missjoni tagħhom fl-edukazzjoni. Tajjeb l-appostolat prinċipali tagħhom huma l-Iskejjel bħal Salesiani u Ġiżwiti wkoll. Yes, Lord, what tajba, Sinjura? Bonġu għal Kyle Gatt. Saint Michael. Grazzi Sinjura, grazzi dak l-għażla għal Kyle Gatt 112 se ngħaddu għal 113 għal Kaj Farrugia. Nara tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Il-Brothers ta' Della Sal magħrufa wkoll għal ħafna skejjel u għal ħafna universitajiet li għandhom madwar id-dinja. Tajjeb u nirringrazzjahom ta' dan is-servizz li huma jagħtu kullum kien. Huma verament pionieri tal-edukazzjoni nisranija f'ħafna pajjiżi. Nifirħu aħna wkoll li fost il-pajjiżi kollha li l-Brothers marru
huma wkoll jinsabu ġewwa Malta tajjeb. Illum hija komunità li naqset numerikament kif intom tafu kollna kemm aħna reliġjużi il-vokazzjonijiet naqsu forsi hija l-ikbar sfida li aħna għandna li inqasna fil-numru ta' nies li tħajru. Yes, l-għodwa tajba, Signora Farrugia. Good morning. Saint Michael, grazie Signora, grazie. Mela Saint Michael għal-kaj Farrugia u b'dika l-għażla imtliet ukoll l-iskola ta' Saint Michael ħannaraw l-mumma tfal li għażlu dina l-iskola u hekk naqset ukoll skola oħra minn dawk li intom tistgħu tagħżlu. Ħannaraw it-tfal li għażlu ħajbdew jattendu dina l-iskola ta' Saint Michael, għandna lil-qasa Miguel, qasa Gabriel, Nathan Thomas Xkembri, Kai Borch, Miguel Vella, Jaden Muscat, Manuel Kutajjar Lofaro, Dale Goodlip, Jamie Fava Azzopardi, Kyle Camilleri McKay Mamo, Zyler Ajus, Lucas Kassar, Aiden Farrugia, Nathan Zammit, Nial Kakija, Nikolaj Manjon, Wayne Vella, Thomas Cardona, Luca Licari, Kyle Borch Abela, Zach Silvio, Jaden Brinkat, Bertin Fenech, Rion Sacco, Mason Mifsud, Gavin Camilleri, Timothy Aquilina, Mattias Piteri, Shenzel Farrugia Jackson, Axel Schembri, Gianluca Mitzi, Stephen Edwards, Zach Kutaya Aquilina, Thomas Kassar, Nathan Kushkiri, Cohen Vella, Francesco Manjon, Nathan Montazin, Ezekiel Seikel, Jake Camilleri, Noah Mamo, Xavier Refalo, Tian Kutajjar Borch, Tristiano Falzon Kutajjar, Kyle Samud, Nick Denzel Falzon, Eli Grek, Carl Thorn, Jake Demicoli, Kyle Gatt u Kai Farrugia. Dawk huma tfal li se jibdew jattendu l-iskola ta' Saint Michael. Aħna nistgħu nkomplu bl-għażliet tagħkom wasalna fil-114. Yes, l-għodwa tajba. Bonġu. Għal-Kijan, Signora? Saint Aloysius, grazie Signora. Grazie. Ekku Sana Luigi għal-Kijan Grek u issa din inċemplu l-mama ta' Chase Omar Gabon, Omara Gbon, Chase, naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri li dan huwa fil-115, 115. Tajjeb, mela issa għandna żewġ kejjel li imtlew, għandna Saint Michael. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu għal Chase. Saint Aloysius, grazie Signora, grazie napprezza. Thank you. Saint Aloysius għal Chase. U issa naddu għal Luca Zara, 116. Kontit ngħidilkom li jistanna żewġ kejjel mimlin Savio College u Saint Michael. U yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu għal Luca. Saint Aloysius, grazie Signora, grazie napprezza. Ekku l-għażla ta' Luca Zara, 116, Sana Luigi, u s-sanaddu għal Luca ieħor, però din id-darba huwa Luca Saliba. Luca Saliba fil-117 il-post, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tiegħu. L-iskejjel li tistgħu tanżlu minnhom huma De La Salle, Saint Albert, Sana Luigi, Saint Elias u Stella Maris. Tajjeb wasalna fil-117. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Yes, għal Luca. De La Salle ġewwa, grazzi Signora, auguri. Grazzi De La Salle College ġewwa l-Birgu għal Luca Saliba.
U issa ngħaddu għal 118 Pisani. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Għalejtin Pisani della Sal. Grazzi, Sinjura, grazzi, napprezzata. Grazzi. Della Sal. Ekku, umlejna paġna oħra, sa wasalna paġna 16, 119. U naraw sa tkun l-għażla ta' Daniel, tal-ġenituri ta' Daniel Vassallo. Ta' Daniel Vassallo. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Hello, yes, sal Daniel Vassallo. Saint Elias. Grazie, Sinjura, grazie, grazie. Ekku għanna l-għazda ta' 119 li hija ta' Daniel Vassallo għal Saint Elias College ġewwa Santa Venera, risqin lejn il-120 kiku bil-minuta kull wieħed kiku għanna satejn, imma nasib laqasadna wasalna satejn, ħannaraw xħenu bħalissa u mal-11. Il-11 fisser li f'sqina sija u nofs ma'kom u għet namlu ritmu tajjeb ħafna ta' ħafna inqas minn minuta għal kull applikant. Dan jgħin li jenna u anka jgħin li l-kom li għedin tistennew biex tamlu l-għazla ta'kom. Tajjeb bħalissa din inċemplu l-mama ta' Kyle Sansone fil-120 post ħannaraw sa tkun l-għazla ta' dawn il-ġenituri. Tajjeb. Tkellimna wkoll mela ftit dwar il-Brothers ta' Della Sal. Yes. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Mela, yes għal Kyle. Saint Aloysius, grazie Signora, grazie, grazie. Saint Aloysius, Sana Luigi għal Kyle Sansone u sanaddu għal Jaden Giordamina, 121 post. Yes, l-odwa tajba, Signora. Saint Aloysius għal Jaden, grazie Signora. Ekku dika l-għazla ta' għal Jaden Giordamina u tinformawni wkoll li l-iskola ta' Saint Aloysius Sana Luigi ġewwa Birkirkara imtliet ukoll. Għalhekk issa naraw min huma t-tfal li se jibdew jattendu ġewwa dan il-kulleġġ ġewwa Birkirkara. Għandna lil Alexej Giordamina, lil Thomas Neil Attard, Julian Aġus Xikluna, Liam David Sultana, Andy Liviu Zakin, Isaac Gatt, Emmanuel Xkembri Lior, Liam Kurmi, Pio Agatino Josef Muscat, Juan Ernesto Gauci, Michael Zammit, Isaac Gauci, Aiden Giusti, Dale Mikallef, Isaac Abela, Aiden Borg Hassel, Jacob Sherry, Jake Buhajar, Corey Joyce, Cade Galia, Dale Xikluna, Kian Grek, Chase Omara Gbon Ozumbor, Luca Zara, Kyle Sansone u Jaden Giordamina. Dawn huma tfal li se jibdew jattendu ġewwa Sana Luigi Birkirkara minn Settembru li ġew u issa ngħaddu għal ġenituri ta' Matthew Bartolo fil-122 post ħanaraw sa tkun l-għażla tagħhom. Tajjeb, ma nafx hekk humiex fuq il-linja. Fakkar li aħna wara din it-trasmissjoni għadha ntellaw il-lista tal-għażliet tagħkom u anke tkunu tistgħu taraw ir-recording ta' din it-trasmissjoni. Nixtieq nirringrazzja wkoll lil-Wi Media tas-support tagħhom li huma jagħtuna tal-li nittrasmettu wkoll mill-studios tagħhom u tal-grafika li intom taraw kienet kreazzjoni tagħhom li ħolqu din il-grafika meta l-ewwel sena li għamilniha minn hawnhekk, l-ewwel sena li kienet propju ħabba l-pandemija tal-Covid li kellna nibdlu s-sistema ta' kif issir l-għażla. Qabel il-Covid konna niltaqgħu magħkom ġewwa xi sala ta' xi skola
u kontu fiżikament ħadd kien ikun preżenti u wieħed u waħda wara l-oħra kontu tagħmlu l-għażla tagħkom, konna nistidnukom toħorġu mis-sala, tidħlu f'uffiċċju u tagħmlu l-għażla tagħkom. Dan minħabba l-Covid ma baqax possibbli u f'ġimgħa niftakar kellna nerġgħu nirriorganizzaw din is-sistema u konna għażilna li naħdmu mal-wi media, yes. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, Almet, Stella Mares, grazzi Sinjura. Stella Mares, Almetju Bartolo. U issa ngħaddu għal Falzon Andrej Falzon 123 post. Yes, għal Andrej, Sinjura, l-għodwa tajba. Bonġu. Saint Alliance, grazzi Sinjura, grazzi. Saint Alliance għal Andrej Falzon u s-sadin ċemplu l-mamata Kaj Brinkat 124 post. Naraw sa tkun l-għażla għal Kaj. Fakka li l-għażliet issa huma De La Salle, Saint Albert, Saint Alliance u Stella Maris. Yes. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Saint Alliance, grazzi Sinjura. Thank you. Mela Kaj Brinkat 124 għal Saint Alliance u naddu għal 125 għanna li tinċemplu l-mamata Jamie Mikallef de Gabriele. Għanna rosa tkun l-għażla tal-dawn il-ġenituri għal Jamie u dal-waqt nkunu mlejna paġna oħra. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello għal Jamie. De La Salle, grazzi Sinjura, grazzi De La Salle. Nirringrazzjakom dejjem tal-kooperazzjoni tagħkom. Forsi tiddejqu li għal 3 darbiet noqogħdu nsaqsukom li ma skola ħatażlu ma hekk li tgħinna biex nżommu rekord tajjeb u kollox jimxi b'mod organizzat. Grazzi ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom. Yes, good morning. Good morning. For Gio, Saint Elias, thank you very much. Thank you for following. Thank you. So it is Saint Elias for Gio Psajla. U hekk imlejna paġna oħra. Kont santik żewġ paġni, ħantik waħda ma. U ngħaddu għal 127 post għandna lil Robert Paul Kawki, forsi Farrugia. Naraw sa xinija l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Iva, kontit ngħidilkom li meta faqqet il-pandemija kienu ġa saru l-applikazzjonijiet u kellna nibdlu s-sistema ta' kif issir l-għażla ta' skola. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Robert Paul. De La Salle, grazzi Sinjura. Grazzi. De La Salle għal Robert Paul Kawki Farrugia. U issa ngħaddu għal 128 post għandna lil Mattias Azzoppardi naħseb Frendo. Bon. Ma fimtekx ma. All right, grazzi. L-għodwa tajba, Sinjura. De La Salle għal Mattias, grazzi Sinjura, grazzi. Għal De La Salle għal Mattias Azzoppardi u direzzjonijiet informani li mtliet skola oħra, ġifieri mtliet l-iskola l-kulleġġ ta' De La Salle ġewwa l-Birgu u ħanaraw li huma l-istudenti li se jibdew jattendu hemmhekk għandna lil Sebastian Kakija, lil Luka Saliba, Eitan Pisani, Jamie Mikallef de Gabriele, Robert Paul Kawki Farrugia, Mattias Azzoppardi Frendo. Dawk huma tfal li ħajbdew jattendu De La Salle, dan ifisser li issa għandna skola oħra mimlija, fakkar li De La Salle kellna 6 postijiet
u issa tinċemplu l-ġenituri ta' Andrej u Luka Ċini għanna tewmin. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Għal Stella Maris, grazzi, Sinjura. Għal Andrea u Luka għanna Stella Maris, ġewwa l-Gżira. Tajjeb, grazzi, Sinjura. Nawgurawlhom u issa ngħaddu għal 130 post u għandna li tinċemplu l-mamma ta' Thomas Borch. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Yes, għal Thomas. Stella Maris, grazzi, Sinjura, grazzi. Mela Stella Maris għal Thomas Borch u għet inċemplu issa l-ġenituri ta' Karl Barbara. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Yes, għal Karl. Stella Maris, grazzi, Sinjura, grazzi u auguri. Stella Maris għal Karl Barbara u sanaddu għal Zach Borch Milo. Wasalna fil-post 132, 132. Dal-waqt nkunu mlejna paġna oħra. L-iskejjel li issa tistgħu tanżlu minnhom huma St. Albert, St. Elias u Stella Maris. Fakka, yes. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Stella Maris, grazzi, Sinjura, grazzi. Mela Stella Maris College għal Zach Milo. Bort għaddu għal 134 post għal Hayden Fenech Stivala. Hayden Fenech Stivala ħannaraw fl-ima skola ħajibda jattendi. Wasalna fit-tmiem ta' paġna 17. U met namlu progress tajjeb u mixin pass ma'kom u ntom mixin ma'na. Ringrazzjakom ħafna tal-kooperazzjoni ta'kom. Infakkar li l-lista tal-għażliet li bl-ismijiet ta' tfal ta'kom u l-għażliet li intom qegħdin tagħmlu llum tiġi pubblikata fuq il-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja, nittamaw li sada tkun diġà pubblikata għad biex kulħadd ikun jaf x'inhi l-pożizzjoni tiegħu. Kunu tistaw taraw jekk ikun hemm bżonn recording ukoll ta' dina it-trasmissjoni li kif għattilkom ftit ilu aħna qegħdin nagħmlu minn ġew Wi Studio sewwa mingħand il-Wi Media u nirringrazzjawhom ukoll aħna ninsabu ħafna kuntenti b'din il-grafika li huma kienu żviluppaw li hekk wieħed jista' jsegwi b'mod preċiż ħafna u dettaljat kemm min imissu it-tfal li jmisshom skont il-riżultat tal-polza tal-għażla u anka l-lista tal-iskejjel il-postijiet li għandna f'kull skola u kif il-postijiet qegħdin jonqsu kif intom tagħmlu l-għażliet tagħkom. Il-logo wkoll tal-iskola jimxi ma' ġenb l-isem tat-tifel skont l-għażla tagħkom, ġifri ġiġa wkoll għandkom konferma hemmhekk. U anka n-numru għal min ikun immissu jkun qed jonqos biex wieħed ikun jaf x'inhu l-andament tal-postijiet li baqa' l-iskejjel u jkun jista' jkun ippreparat għal meta jkun immissu. Nirringrazzjawhom ħafna ta' dina l-kreattività li huma wrew biex ħolqu din il-grafika. U nirringrazzjahom jien ukoll tal-paċenzja li jieħdu bina għal kull darba li nitolbuhom xi ħaġa u minn dejjem jaqduna. Għandilkom il-verità saħan sitra kellna anke ħsara fil-manku tal-urna u rranġawinna huma. Ringrazzjahom li matul il-weekend ukoll tawna dan is-servizz biex aħna stajna nkomplu b'dan il-proċess tal-polots. Kif intom tafu jew tistgħu tissuspettaw, aħna m'għandniex idħul biss fl-ewwel sena sekondarja għas-Subien, imma għandna dan il-proċess jirrepeti ruħu għal bniet ukoll. Fl-ewwel sena sekondarja għandna dħul fir-raba' sena primarja wkoll għal 3 snin tal-bniet. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Hello, għal Hayden, bonġu. Għal Hayden l-għażla tagħkom?
Stella Mares, grazzi signora, grazzi. Ejwa, grazzi. Ekku l-għażla għal Hayden Fenex Tivala, Stella Maris, u hekk imlejna paġna oħra. Yes, l-għodwa tajba, signora. Yes. Stella Maris għal Tristina Aquilina. Grazzi, signora. U għal Luca Milleri 136 post. Xini l-għażla ta'kom. Ħannaraw tinċemplu l-ġenituri ta' Luke Camilleri. Tajjeb, għanna nitkellmu ftit fuq il-grafika li jintom tistaw s-segwu bija. Yes, l-għodwa tajba, signora? Yes, Saint Elias, grazzi ħafna, signora, grazzi. Mela minn ġowi studio aħna din nitrasmettu dina l-għażla u intom tistgħu segwu kollox anka bil-grafika li għandna qudiemna fuq l-iskrin. Nfakkar li aħna wara kif konna ftit ta' żmien għax kif kont ngħidilkom ukoll aħna għandna diversi proċessi għaddejjin dħul fl-Iskejjel tal-Knisja. Kont semmejtilkom l-ewwel sena sekondarja tal-bniet ukoll, anke r-raba' sena primarja tal-bniet. Għandna wkoll l-ewwel sena primarja tas-Subien, l-ewwel sena primarja tal-bniet. Għandna wkoll it-tieni sena kindergarten tas-Subien, it-tieni sena kindergarten tal-bniet, l-ewwel sena tal-primarja kindergarten tas-Subien u anke l-ewwel sena kindergarten tal-bniet. Barra dawn l-għażliet tal-Malta wkoll nieħdu ħsieb ukoll il-proċess ta' Dħul Fawdex. U l-proċess fi Dħul Fawdex isir kemm fil-livell ta' l-ewwel sena kindergarten u anka fl-ewwel sena primarja sekondarja. Dan ifisser li aħna għandna ħafna proċessi għaddejjin, niltaqgħu ma' ħafna nies, jien nikkalkula li bejn wieħed u ieħor dan il-proċessi kollha jinvolvu mal-4,000 ruħ li applikazzjonijiet li jkollna. Nirringrazzjawkom tal-interess tagħkom fl-Iskejjel tal-Knisja, jiena nirringrazzjaw ukoll l-uffiċċju n-nies li jaħdmu fl-uffiċċju għad-dħul fl-Iskejjel tal-Knisja li jieħdu ħsieb dawn il-proċessi u li jiġu f'kuntatt ma' tant nies. Tajjeb nirringrazzjaw kulħadd tal-kooperazzjoni tagħkom u tal-insegwu nimxu għalkemm huwa proċess delikat u dettaljat u daqsxejn komplikat ukoll, però naħseb li huwa proċess ukoll ħafna trasparenti. Kif intom taraw il-postijiet, yes. Ma mhux possibbli li nagħmlu għas-sadina. Fil-każ tidħol fil-waiting list. Ija, ma l-oħrajn mhux se nċemplu l-hom issa. Iva. Mela għandna bidla oħra li toħloq daqsxejn skumdità. U dana ħanajdilkom xini l-bidla mill-ewwel sakemm tiġi s-sinjura wkoll u tikkonfermanna fuq il-mobile. Qed nitkellmu fuq rank 125 jekk tistgħu ittuni l-karta lura ta' fejn għandna l-għażla ta' 125 125. Is-sinjura tixtieq tibdel l-għażla li huma diġà għamlu. L-għodwa tajba, sinjura. Hello, signora, 125 ta' Andrej Falzon, le. 125 ta' Jamie Mikallev de Gabriele. Iva. Untom kontu għaziltu della sal. Iva, sa minn flok tiġi Stella Maris li. Ok, mela, peress li għadbaqa għanna postijiet Stella Maris nistaw nibdlu għal della sal, ok? Mela ħanibdela issa għal Stella Maris. Xej, ħattina ftit xogħol, sinjura, u ftit paċenzja oħra. Nistreċċjaw ftit ieħor. Issa. Le, issa.
Issa li jiġri dan il-post ta' De La Salle, sintendi dawk li ġew wara din is-sinjura jistgħu jażlu dan il-post, pereżempju Gio Bsajla jew ċe l-ewwel wieħed jiġi l-126 sewwa wara l-125 jekk jixtieq dana. Però aħna mhux possibbli naħseb noqogħdu nċemplu issa ħalli nkomplu bil-proċess. Dina il-post ħanżommuh u se noffruh lil min imissu fuq il-linja min imissu wara il-125 tajjeb. Jekk irid jibqa' fl-iskola fejn qegħdin St. Elias jew jibdlu għal De La Salle. Da xejn komplikazzjoni nippruvaw nokkomodaw il-kulħadd sakemm huwa possibbli għax mhux dejjem huwa possibbli li nagħmlu dak kollu li tolbuna. Rridu niftakru li hawn qed ninvolvu lil xulxin, diversi nies u anka lill-Iskejjel. U mhuwiex proċess sempliċi, anzi huwa komplikat ħafna u xi ħaġa bħal din tiżbilanċjana daqsxejn imma naħseb nistgħu nieħdu ħsiebha wkoll. Tajjeb, għalhekk issa nkomplu bil-proċess ta' l-għażliet u wasalna fil-137. Rank 136. Ħadna nota ta' dik il-bidla, nkomplu bl-għażliet tagħkom, wasalna fil-post 137. Ħanaraw x'inhu l-post ta' Luca Pavija. Luca Pavija, xa tkun Luca Etienne Pavija li nippruvaw naqbdu l-ġenituri tiegħu ħannaraw sa tkun l-għażla tagħhom tajjeb. Nkomplu b'dan il-proċess. Wasalna f'paġna 18, jiena b'kollox għandi ħannara kemm il-paġna għandi, ħanibda nħares lejn it-tmiem. 123 paġna għandi b'kollox. Sakemm naslu fil-178, wasalna fil-137, jekk nagħmluhom ġifieri 4, 5, 6, 40 qisu baqgħanna 40 applikanti ieħor biex nisimgħu l-għażliet tagħkom il-ġenituri tajjeb. U dan. Mela, kontit ngħidilkom li l-ewwel kontit nirrakkuntalkom ftit meta kellna laqtitna l-pandemija kif kellna nibdlu l-proċess ta' l-għażla ta' kif intom tagħmlu l-għażla tal-iskola. Diġà qabel il-pandemija konna nittrażmettu il-polza, però kien possibbli dak iż-żmien kien ikun possibbli li intom anke tattendu għal waqt il-polza. Però jiena niftakar li din il-polza konna dal-aħħar snin konna din nagħmluha ġewwa l-Istitut Kattoliku ġewwa l-Furjana u l-attendenza fiżika kienet ġa naqset ħafna peress li permezz tal-internet kien possibbli li wieħed ikun fejn ikun fid-dar, fil-post tax-xogħol, anke jekk qiegħed x'imkien ieħor, seta' isegwi bil-kumdita kollha u bl-akbar trasparenza it-tluħ tal-polza. Fil-fatt l-attendenza fiżika kienet ġiġa qiegħda tonqos. Il-polza konna din ġiġa nxandruha permezz tal-internet qabel il-pandemija. Però l-għażla tal-iskola kienet għadha ssir b'mod fiżiku, kulħadd kien skużawni, konna ninġabru f'xi sala ta' xi skola u kontu tkunu hemmhekk intom preżenti Sinjuri, jgħidun li qegħdin iċċemplunna peress inħoloq dan il-post vojt ġewwa De La Salle. Mhux se nofruh issa, se nofruh lil min imissu wara post wara l-ieħor, mhuwiex possibbli issa, importanti li nkomplu bil-proċess. Nitolbukom daqsxejn ftit paċenzja u ftit kooperazzjoni tagħkom tajjeb. Aħna mhux se nżommu ħalina, se nofruh lil min imissu, imma mhuwiex possibbli li nwaffqu l-proċess. Wasalna fil-137 post b'rispett għal dawk li jridu jagħżlu tajjeb li nkomplu bl-għażliet tagħna tajjeb. Nittama li ikonna dal-waqt fuq il-linja lil mama ta' Luca Etienne Pavija. Tajjeb, nitlobkom il-kooperazzjoni tagħkom biex inkomplu b'dan il-proċess.
Mela kontet ngħidilkom kif biddilna daqsxejn il-mod kif issir l-għażla peress li minħabba l-pandemija ma kienx iktar possibbli li intom tkunu magħna fis-sala, ħloqna dan il-proċess. Żidna wkoll il-preżenza tan-nutar magħna. Ringrazzja lin-nutar Mary Grek Paċ li qiegħda magħna llum ukoll u tisma' u segwi u bħali tikteb kull għażla li intom tagħmlu. Tajjeb hekk iżomm trek tal-għażliet tagħkom u nistgħu nqabblu l-listi tagħna biex dejjem ikonna iktar korrezzjoni u ma jkollniex żbalji f'dak li aħna qegħdin nagħmlu. Aħna bnedmin u li xi ħadd jieħu żball daqra ta' nuqqas ta' attenzjoni f'sekonda tieħu żball mingħajr ma trita. Tajjeb, allura tajjeb li jkunna xi ħadd li niċċekkjaw il-xulxin. Hija tisma' bħali l-għażliet tagħkom u tinnota fuq il-lista li għandha bl-ismijiet aħna għandna listi preparati mill-uffiċċju għadħul fl-Iskejjel tal-Knisja bl-ismijiet wara xulxin ta' tfal u b'linja ma' ġenbhom fejn imbagħad nikdbu l-għażla tagħkom. Dana jitniżżel hemmhekk wara xulxin u mbagħad jingħadda għal fuq karti oħra fejn imbagħad jinkitbu skont l-għażla tagħkom, skont skola għandna listi bl-ismijiet tal-Iskejjel u skont kull skola kemm għandha postijiet u mbagħad jingħata wkoll lil xi ħadd ieħor li jiniżżel l-għażliet tagħkom fuq id-databases tagħkom. Aħna naħdmu permezz ta' database li nżommu l-informazzjoni tagħkom tajjeb u l-għażliet tagħkom u dana tiffaċilita biex inkunu nistgħu nikkomunikaw magħkom anke aktar il-qudiem tajjeb. Kif intom rajtu llum anke permezz tal-email minħabba l-pandemija żidna ħafna wkoll l-użu tal-email. Dan kien ukoll żvilupp niftakar l-ewwel sena li laqtitna il-pandemija laqqas kellna l-emails ta' kulħadd ma kienx neċessarju qabel għalkemm kienet informazzjoni li konna niġbru ma konniex ninsistu li kulħadd jagħtina l-email tiegħu imma llum saret essenzjali li taddunna l-email tagħkom u anke n-numri tat-telefon tajjeb huwa mezz faċli li wieħed jista' jikkomunika bih. U da jintuża kemm minna u aħna dina l-informazzjoni wkoll tajjeb li tkunu tafu aħna nadduha wkoll lill-Iskejjel tal-Knisja biex huma jkunu jistgħu jikkomunikaw magħkom. Għaliex wara l-għażliet tagħna tal-lum, l-għażliet tagħkom tal-lum, aħna eventwalment ngħaddu l-informazzjoni lill-Iskejjel tal-Knisja u jibdew huma jikkomunikaw magħkom għal laqgħat u affarijiet oħra listi ta' kotba dwar l-uniformi. Eventwalment huma jikkomunikaw magħkom u jagħtukom l-informazzjoni bi preparazzjoni għal l-edukazzjoni ta' tfal tagħkom meta jiftħu l-Iskejjel f'Settembru li ġej. Tajjeb, għalhekk minħabba l-pandemija naraw li kellna 3 żviluppi kbar. Waħda li bna din is-sistema tal-online tal-għażla tagħkom li nagħmluha online permezz tat-telefon, però li kulħadd jista' jsegwi biex intom tikkomunikaw magħna permezz tat-telefon u jiena naqra nirrepeti l-għażliet li tkunu għamiltu u għalhekk n-nies l-oħra li jmisshom jistgħu jsegwu l-għażliet li jkunu saru u permezz ta' grafika għandna d-dettalji kollha. L-iżvilupp ieħor hija l-preżenza tan-nutar kemm matul il-polozz u anke waqt l-għażliet u l-iżviluppi l-oħrajn fuq livell ta' klerikali huma l-għażla iż-żieda tal-indirizzi tal-emails u anke tan-numri tat-telefon. Tajjeb li llum saru essenzjali sabiex aħna nkunu nistgħu naħdmu b'dan il-proċess. L-email pereżempju u kontet ninsa ħaġa oħra iva, ħaġa oħra żvilupp ieħor u żvilupp tajjeb importanti ħafna u naħseb sibtu ħutli wkoll kien il-laqgħa li qegħdin nagħmlu bi preparazzjoni għal dina l-għażla. Dina l-laqgħa li għamilna l-bieraħ, il-laqgħa li qegħdin nagħmlu magħkom il-ġenituri, laqgħa online, sajjeb. Dina l-ewwel sena wkoll pattiet naqra għal nuqqas tal-possibilità li wieħed seta' jżur l-Iskejjel għall-Open Days. L-ewwel darba l-ewwel sena li kellna il-pandemija l-Iskejjel kienu il-pajjiż kollu kien f'lockdown u kien kollox magħluq.
Allora li wieħed jara daqsxejn l-iskejjel ma tantx kien possibbli jew li jiltaqa' mal-kapijiet tal-iskejjel jew mal-allima jew l-istudenti tal-iskejjel. U kellna dawn iż-żewġ żviluppi, il-laqgħa li qegħdin nagħmlu bi preparazzjoni għal kull darba li konna l-għażla ta' skola, dan huwa żvilupp sabiħ u żvilupp li laqqana l-bieraħ konna kif intom tafu mal-180 ruħ online. Laqa bejn 180 ruħ kollha f'daqqa, kulħadd fid-dar tiegħu, fil-post tiegħu, fil-kumdità tiegħu u f'satejn u nofs kellkom iċ-ċans tiltaqgħu mal-kapijiet kollha tal-iskejjel mingħajr ma toqgħod tiġri minn post tal-ieħor u anke tiltaqgħu magħna u ssiru tafu dwar il-proċess ta' dħul. L-iżvilupp ieħor kien ukoll li issa l-iskejjel ukoll qed jippreparaw PowerPoints jew xi ħaġa simili, xi video li huma aċċessibbli wkoll mill-paġna tal-iskejjel tal-Knisja, però mhux fuq mhux sibuha mill-link ukoll fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja mill-knisja.mt, imma huma proprju mill-website tal-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija. Il-website tas-Segretarjat tal-Edukazzjoni hija CSM hija Chair Schools Malta fil-qasir tajjeb, csm.edu.mt. Min irid jara l-informazzjoni dwar xi skola jista' jidħol f'dina il-paġna chairschools.mt, csm.edu.mt u jara l-informazzjoni dwar l-iskejjel imqasmin bil-livelli u wieħed jista' jsegwi hemmhekk. Nittama li nistgħu nkomplu b'dan il-proċess. Wasalna fil-137 post, Luka Etienne Pavija, ta' ma nafx li nkunu nistgħu nkomplu b'dina bl-għażliet. Tajjeb, mela kont nirrakkuntaw daqsxejn l-iżviluppi li saru matul daw l-aħħar sentej li u tlieta xi naħseb dit tielet proċess li qegħdin nagħmlu online minħabba il-pandemija. Deċiżjoni wkoll li jittieħdet bejn il-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja hija li din is-sistema kif qed issir l-għażla tal-iskola rajnieh bħala improvement, bħala żvilupp għall-aħjar fuq dak li konna qegħdin nagħmlu, għalhekk hija probabilità sakemm ma jkollniex xi ideat oħra li anke fil-futur, anke jekk tispiċċa l-pandemija li nkomplu b'dan il-mod li qegħdin nagħmlu bħalissa. Forsi jkun possibbli li intom tkunu tistgħu tattendu min jixtieq ikun jista' jattendi fis-sala issa naraw xi permettu ċirkustanzi fil-quddiem, imma li dak li jkun jibqa' fuq id-dar tiegħu fil-post tax-xogħol tiegħu u forsi jiddedika biss ftit tal-ħin mingħajr ma joqgħod jiskomoda ruħu joqgħod jiġi f'xi post. Traffiku, parking u kwantità ta' ħin ukoll neċessarju biex wieħed jagħmel l-għażla tiegħu dan il-ħin jiqsar u yes. Anyway, you are correct. Yes. Lord, what tajba, sir? Hello? Yes. L'Asla għal Luka Pavija? Stella Maris. Grazie. Ok, nistaw naddu għal dak li jmissu issa għal Tristan Rapa. Yes, Lodwa tajba, Sinjura, għal Tristan Rapa. Saint Elias, għal Tristan Rapa. Grazie, Sinjura. Naddu għal 139 post għal Nathan Xikluna. ċemplu l-bama ta' Nathan Xikluna, 139 post. Ringrazzjawkom li għedin inkomplu
Stella Maris, grazzi, signora. Yes, Lord, yes, għal Nathan, signora. Stella Maris, grazzi, signora. Stella, grazzi, grazzi. Għal Jake Nappa Mikallef, 140 post. Naraw xini l-għazla għal Jake. Yes, Lodwa tajba, signora. Stella Maris, grazzi, signora, grazzi. Naddu għal mamata Julian Kalleja u 141 post. Tajjeb. Yes. Yes. Lodwa tajba, signora? Yes. Għajdli, signora? Saint Elias, grazzi, signora, napprezzata. Grazzi, għuralek. Saint Elias College għal Julian Kalleja. Oh, yes. Mela Lodwa tajba, signora? Għal Zek. Stella Maris College. Grazzi, signora. Grazzi, babaj. Stella Maris għal Zek Joseph Abela Wedge u għakim lejna paġna oħra, paġna 18, naddu għal paġna 19 u issa naddu għal dak li għad fil-numru 143, Kajron Mikallef. Ok, Lodwa tajba, signora? No choice, grazzi, signora, ta' napprezzaw, grazzi. Thank you, no choice għal Kajron Mikallef. U issa yes, Lodwa tajba, signora. Saint Elias għal Denzel de Battista. Saint Elias għal Denzel de Battista. U issa naddu għal Jake Tyler Buzuttin. 145 post. Tinċemplu l-ġenituri ta' Jake Tyler. Yes, Lodwa tajba, signora? Bonġu għal Jake. Yes, Stella Maris. Grazzi, signora, grazzi napre. Thank you. Stella Maris għal Jake Tyler Buzuttin. U s-sanaddu għal Andy Falson, 146, 146. Tinċemplu l-ġenituri ta' Andy Falson. Tajjeb, nixin pas, nirringrazzjawkom dejjem tal-kooperazzjoni ta'kom u ek nimxu fl-imkien u naslu kol fiħin diċenti minn arman tawlu zejjed tajjeb. Nirringrazzjawkom tal-appoġġ ta'kom. Fakkar li wara dina l-għażla ta'kom eventualment tuna ftit ċans għax għandna xogħol ieħor kif spjegajt l-ewwel għandna diversi proċessi għadħul fl-Iskejjel tal-Knisja għaddejjin, per eventualment nibatulkom email fejn nikkonfermaw l-għażla ta'kom, nitolbukom l-approvazzjoni ta'kom, il-kollaborazzjoni ta'kom, il-weda li ħat ikkollaboraw mal-iskola għalli għaziltu għat-tifel ta'kom, nitolbukom u koll il-ħlans tal-reġistrazzjoni li jmur sabiex dan l-uffiċċju jkun jista' jiffunzjona u anka natu l-possibilità tal-waiting list. Tajjeb, u żviluppi ieħor, l-ewwel kont ngħidilkom li żviluppi niftakarhom anke issa waqt li timmorru, żviluppi ieħor li sar dwar minħabba l-pandemija hija dwar il-waiting list. Fil-waqt li l-waiting list qabel kienet yes, Lodwa tajba, signora. Yes. Alendi, l-għażla ta'kom? Stella Maris College. Grazzi, signora, grazzi napprezzja. Mela ekku Stella Maris College, imtliet ukoll, tajjeb. U qed jgħidu li imtliet skola oħra, naħseb imtliet Stella Maris College milli qed nifhem u se naraw li huma tfal li ħajbdew jattendu ġewwa dina l-iskola. U dawn huma Mattia Andrej Savic, Matthew Bartolo,
Jamie Mikallef de Gabriele, Andrej Cini, Luca Cini, Thomas Borch, Carl Barbara, Zach Borch Milo, Hayden Fenex Tivala, Tristan Aquilina, Etienne Luca Pavia, Nathan Shikluna, Jake Nappa Mikallef, Joseph Abela Wech Zek, Jack Tyler Buzuttil u Andy Falzon. Daw se jibdew jattendu l-iskola ta' Saint Stella Maris. U naddu issa mela għal dak li jmiss li huwa Caden Spiteri, il-147, tajjeb. Ħannaraw xa tkun l-għażla tiegħu. Issa l-għażla tal-Iskejjel hija ristretta għal żewġ skejjel għandna lil St. Elias u St. Albert, waħda ġewwa Santa Venera u l-oħra ġewwa il-Belt Valletta. Tajjeb, ħannaraw xa tkun l-għażliet tagħkom, Caden Spiteri 147 post. U nkomplu bil-proċess. Iva, konti tnajdilkom li żviluppi ieħor frott ukoll tal-esperjenza tal-pandemija hija li il-waiting list illum sirna intellawha wkoll. Yes, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu, bonġu. X'inhi l-għażla tiegħek għal Caden? St. Elias, St. Elias. Grazzi, sinjura, u auguri. Grazzi. Mela, yes, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu għalluk. St. Elias, grazzi, sinjura, grazzi u auguri. U issa ngħaddu għal 149 post għal Ike Zarb. Ike Zarb, naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu fl-imma skola jibda jattendi. Mela, konti ngħidilkom li l-proċess issa tal-waiting list sirna wkoll nippubblikaw online. Da sar possibbli għaliex l-għażliet. Yes, l-għodwa tajba, sinjura. Hello? Yes, good morning. St. Elias, grazzi, sinjura, napprezza, grazzi tal-paċenzja. Nifhem li xi ħut minnkom ilkom issegwuna u napprezza li għattu tistennew. Yes. Mela, ħana jillek x'namlu, ħanati mela tjajdu li mid-direzzjoni qed iċċemplunna, sinjura, biex nofru dak il-post ta' Della Sal. Infakkar li dan il-post ta' Della Sal inħolo reċentement waqt li għaddejjin bil-proċess għaliex kellna xi ħadd li kien għażel Della Sal u mbagħad bid-Della Stella Maris. Dan il-post irid jiġi offrut issa lil min imissu wara dak li sar l-għażla, sew kien il-125, ġifieri jew jażlu l-126, ħaninżlu wieħed wara l-ieħor u nofruh lil min imissu wieħed wara l-ieħor. Ma tistgħux tagħżlu dan il-post, għalhekk se nitlob id-direzzjoni l-istudju jekk jistax li Della Sal hemmhekk jagħmlulna zero, ma jħallihx bil-1 ma nagħmluh zero, fisser li l-iskola ta' Della Sal temporanjament għal-issa mimlija għal-kem baqa dan il-post void u se jiġi offrut però lil min imiss. Ma jistax janżluh min imissu issa. Sewa jekk jibqa' void nofruhom imma irridu nimxu wieħed wara l-ieħor. Din hija s-sekwenza li aħna nimxu, kont qed nitkellem fuq il-waiting list u kif dina issa din intellawha anka fuq il-website tagħna, ntellaw ir-report hemmhekk u wieħed ikun jista' jara il-pożizzjoni tiegħu u anka tal-oħrajn, sewa x'inhuma l-għażliet, u l-waiting list issegwi propju il-rank order, sewa il-riżultat tal-polza tal-għażla. Allura irridu insegwu dan il-proċess. Yes. Yes, signora Aquilina, l-għodwa tajba. Grazzi. L-għodwa tajba, signora.
xini l-għażla tiegħek għal David? St. Elias, grazzi Sinjura, grazzi, napprezza, grazzi. St. Elias għal David Aquilina. U hekk imlejna paġna oħra, paġna 19, wasalna fin-numru 150, issa ngħaddu għal 151 għal Finbar Christopher James, jew ma nafx ma jidillix l-isem sħiħ, sfortunatament, u naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Yes, good morning. Good morning. For Finbar, Christopher? St. Albert. Okay, St. Albert it is. Thank you. Thank you. Mela St. Albert għal Finbar Christopher u sanaddu għal 152 post għal Luke McKay. Tajjeb għal Luke McKay. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri. Mela, frott mela bil-press li kena din il-bidla li kważi morna mhux biss kollox online, imma sirna kollox automatiku bil-proċessi elettroniċi tal-listi anka kif għattilkom aħna issa wara dina l-għażla tagħkom nikdbulkom email u mbagħad intom tidħlu fuq il-website tagħna u tagħmlu il-pagament ta'kom, tagħmlu anka l-konferma tal-kollaborazzjoni ta'kom mal-iskola. U anka dawk li jixtiequ joqogħdu fuq il-waiting list, peress li dan issa jsir illum b'mod elettroniku kollu, kien possibbli għalina li dawn l-għażliet ta'kom nżiduhom ukoll fuq id-database tagħna. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, Luke, St. Elias, grazie Signora, grazie, grazie napprezza. Yes, l-għodwa tajba Signora. St. Elias, yes. Grazie Signora. U dana. Mela, kontet ngħidilkom li peress li issa kollox isir b'mod anka l-għażliet tagħkom anka tal-waiting list li tikkomunikaw magħna b'mod elettroniku, konna għamilna dan l-iżvilupp li jitla rapport fuq il-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja u wieħed jara dejjem skont l-ordni tal-riżultat tal-polza. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Connor. St. Elias, grazie Signora, grazie. Grazie. St. Elias, Connor Mikallef. Mela, u hekk żidna wkoll it-trasparenza anke fuq dik li hija il-waiting list. Wieħed ikun jista' jsegwi l-huma tfal u l-għażliet li intom tixtiequ tpoġġu għaw l-iskejjel li intom tixtiequ tagħżlu minnhom tajjeb. Nixtieq ukoll nagħmel osservazzjoni dwar dan il-post li nħoloq li jista' jkollna issa li dak li aħna ngħidulu jew id-domino effect jew il-konsegwenzi ta' din l-għażla tajjeb. Jista' jkun li pereżempju min jagħżel issa jista' jkun li xi ħadd li jagħżel Stella Maris pereżempju jagħżel li jmur De La Salle. Allura mbagħad jilħon inna nimlew il-post ta' De La Salle u jinħoloq post ta' Stella Maris. F'dan il-każ ħanoffru il-post ta' Stella Maris dejjem lil dak li min imissu wkoll. Yes, good morning, l-għodwa tajba. Hello. Hello għal Jake, l-għażla tagħkom, Sinjur. St. Elias. All right, Jake. Għal Jake St. Elias. Ara, bħalissa ser kull ma baqanna St. Elias jew St. Albert. Mbagħad kont nispjega issa propju li tista' tikteb aħna nagħtuk il-possibilità li tinkiteb fuq il-waiting list
U jekk jinħolqu postijiet vakanti, aħna nofruhom lil min imissu, tajjeb. Amma f'dal moment ġifieri issa jew St. Albert jew St. Elias baqanna. St. Elias, grazzi sir, grazzi napprezzata. Thank you. Ekku, issanna St. Elias għal Jake. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. St. Elias, grazzi ħafna, Sinjura, napprezza, thank you. Wasalna fil-157 post sewa għal-Kajl Mallija, naraw xa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Mela kontit ngħidilkom bil-possibilità li anke jkollna dan li aħna ngħidu li jew domino effect jew il-cascading effect li nimlew post u jinħoloq post vojt fi skola oħra. Yes, Sajdli? Yes, Lodwa tajba, Sinjura? St. Elias, grazzi ħafna, Sinjura, grazzi napprezza. U għal-Kajl Mallija u s-senaddu għal Dante David Gallia, 158 post. Dante David Gallia. Naraw xla. Yes, Lodwa tajba, Sinjura, l-għażla tagħkom. St. Elias, grazzi, Sinjura, grazzi napprezzaw. Ekkum lejna paġna oħra, wasalna paġna 21 u rank order 159, tajjeb. Kontet nitkellem daqsxejn dwar il-waiting list u li dina yes. Lodwa tajba, Sinjura? Lodwa tajba? Yes, għallejt impizani. St. Elias, grazzi, Sinjura. U issa naddu għal dak li. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu, għal Kajel, St. Elias. U issa naddu għal 161 post għal Kiran Borġ. Kiran Borġ, ħanraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Fakkar li baqanna żewġ skejjel, St. Albert ġewwa l-Belt. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. St. Elias għal Kiran. Grazzi, Sinjura. U issa ngħaddu għal 162 post għandna lil Giuseppe De Gatt. Naraw xa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Giuseppe. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Hello, yes. L-għażla St. Elias, grazzi, Sinjura, grazzi ħafna, napprezza. Grazzi St. Elias għal Giuseppe De Gatt u s-sanaddu għal Luka Attart 103. Yes, grazzi Lodwa tajba, Sinjura. L-għażla tiegħek. St. Elias, grazzi Sinjura, grazzi ħafna. Prezzaw. 164 post għal Omar Xavier Zajdan. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Tajjeb, u wasalna wkoll f'paġna 21 dal-waqt nimlewa u ma tantx baqgħanna applikazzjonijiet oħra. Prattikament baqgħanna 18 iktar minn 20 applikant oħor li rridu naraw dolodu. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Għal Omar. St. Albert, thank you, Sinjura. Napprezza, thank you. St. Albert għal Omar. U issa ngħaddu għal għandna triplets, anzi mhux mulqas huma twins, imma għandna triplets, Zek, Kai u Nick, Dimek. Tajjeb, qed inċemplu l-ġenituri tagħhom, il-mamma tagħhom. Yes, Lodwa tajba, Sinjura.
Yes, l-għażla tiegħek. Saint Elias, grazzi Sinjura u nawguralkom. Saint Elias għal-triplets ukoll. U issa ngħaddu għal 166 fir-rank order. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Luke. Saint Elias. Grazzi, Sinjura, auguri. Grazzi. U issa ngħaddu għal Luka, flok Luke, ma Luka Portelli għal 167 post. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Luka. Saint Elias, grazzi, Sinjura. Tajjeb. U ngħaddu għal 168 post għal mama ta' Daniel Bartolo. Naraw se tkun l-għażla għal Daniel. Tajjeb, u l-iskejjel li tista' ta' Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Saint Elias, grazzi, Sinjura, grazzi, napprezza. Saint Elias, u issa ngħaddu għal 169 post għandna lil John Paul Felice, naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Jekk hu Saint. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal John Paul Felice. Saint Elias, grazzi, Sinjura, grazzi, napprezza. U issa jmissna l-170 il-Timothy Atkinson. Timothy Atkinson filmi. Grazzi, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, Mrs. Atkinson. Hello, għal Timothy. Saint Elias, grazzi, Sinjura, grazzi, napprezzaw. Saint Elias, u issa ngħaddu għal Jake Mitzi, 171 post. Tajjeb, ngħaddu għal 171 post għal Jake Mitzi. Naraw il-ħin bħalissa huwa l-offsinar. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, għal Jake. Saint Elias, grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi, good day. Fisser li n-nasatejn u nofs għaddejjin, ġifiri dawk jiġu 150 minuta pratikament u għasilna fil-170. Zammejna r-ritmu ta' inqas minn minuta għal kull applikant. Issa din inċemplu l-ġenituri ta' Ibrahim Al-Bajdani, 172. Yes, Saint Albert, grazzi, Signora, grazzi. Grazzi, auguri. Dak għal Ibrahim u mlejna paġna oħra u jina nibda sal-axħar paġna li għandi għaw qoddimi u wasalna fil-173 post. Tajjeb għal Jake Joseph Camilleri. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Nfakkar warrisqin lejn it-tmim ta' dan il-proċess dolodu nirringrazzjakom il-kol tal-kooperazzjoni tagħkom. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, għal Jake Joseph, Skola, Saint Elias, grazzi, Signora, grazzi, napprezzaw. U issa ngħaddu għal 174 post għandna l-Karl Tanti Mikallef. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu, għal Karl, Saint Elias, mela, Grazzi, Signora, nawgurawlek. Mela, għanna l-Karl Tanti Mikallef għal Saint Elias u d-direzzjoni għettajt li l-imtliet skola oħra, imtliet ġifiri l-iskola ta' Saint Elias, għanna raw it-tfal li se jibdaw jattendu f'dina l-iskola. U għanna l-Jake Robbie Kassar, Daniel Vassallo, Andrej Falzon, Kai Brinkat, Gio Sajla, Luca Milleri, Tristan Rapa, Julian Kalleja, Denzel De Battista,
Caden Spiteri, Luke Ċefaj, Ike Zarb, David Aquilina, Luke McKay, Liam Gatt, Connor Mikallef, Jake Joe Caru, Quellen Balzan, Kyle Mallija, David Galia Dante, Leighton Pisani, Kael Mizzi, Kieran Borg, Giuseppe Degat, Luca Attart, Zach Dimek, Kai Dimek, Nick Dimek, Luke Cassar, Luca Portelli, Daniel Bartolo, John Paul Felice, Timothy Atkinson, Jake Mizzi, Jake Joseph Camilleri, Carl Tanti Mikallef. Dawk huma l-istudenti li se jibdew jattendu ġewwa St. Elias u issa ngħaddu għal dawk yes l-għodwa tajba, Sinjura. St. Albert, grazzi Sinjura, grazzi napprezzaw. U issa għandna wkoll naħseb il-ġenituri ta' Lija Mabela. Tajjeb. U l-aħħar 3 applikazzjonijiet li baqa' għandna sewwa ta' Lija Mabela. Ok, Lija Mabela, no choice. Tajjeb. Ok, grazzi Sinjura, grazzi napprezza l-għodwa tajba ta' no choice. Sinjura Bela għandha fil-fatt daħlet bil-kriterju tal-aħwa minħabba ħuħ. Yes, mela għandna l-Sinjuri ta' Matteo Sare. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għażla St. Albert, grazzi, Sinjura. U tjajdu li kolli anka l-Skola St. Albert imtliet. Vassallo. Yes, Signora Vassallo, l-għodwa tajba. Hello, yes, għadli, Signora. Ok, grazie. Ok, viva, Signora. Signora koll it-tifel taħħa daħal ukoll tal-aħwa St. Elias u għalek se tagħmel no choice. Tajjeb, nirringrazzjawk, Signora, tal-kooperazzjoni tiegħek. Ekkuna l-estejna dawn il-182 applikazzjoni li kenna, tajjeb, fħin tajjeb, bħalissa huma l-ofsinar u 8 minuti, ġifiri ftit iktar minn satejn u pratikament satejn u 40 minuta. Nirringrazzjakom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom, nirringrazzjaw ukoll il-We Media, titellaw id-direzzjoni tella t-tfal li ħajbdew jattentu St. Albert. Għanna l-Fimbar Christopher James Jenkins, l-Omar Xavier Zaydin, Ibrahim Al-Bajdani, Gabriel Camilleri u Matteo Sare. Tajjeb, fakkarkom li issa ukoll nikkomunikaw magħkom permezz ta' email fejn informawkom bl-għażla tagħkom, nitolbu l-kollaborazzjoni tagħkom mal-iskola fejn ħajinkiteb it-tifel tagħkom, nitolbukom ukoll il-ħlas ta' reġistrazzjoni u nagħtukom ukoll il-possibilità għal dawk li jixtiequ sabiex jinkitbu fuq il-lista tal-waiting list tajjeb u l-lista ta' stennija f'każ li jinħolqu xi postijiet vojta. Kif intom tafu għal dawk li segwew, kellna wkoll inħoloq post vojt waqt li għaddejjin bil-proċess għal xi ħadd biddel l-għażla ta' skola. Dan aħna nista' nofruh lil dawk li jmissu wara dak it-tifel. Warajja wkoll issa ġew ukoll il-membri li kienu tiċemplulkom maqfulin ġo kamra, nixtieq nirringrazzjahom ħafna tal-paċenzja kbira tagħhom u tal-ħidma tagħhom, nixtieq inlaqqakom magħhom ukoll sabiex tkunu tafu min huma n-nies taraw wiċċhom li kienu qegħdin iċemplulkom minn ġewwa l-studios. Nixtieq il-direzzjoni torihomna għandna lill-Analiż Vella, lill-Miss Amelia Kalleja, lill-Miss Cynthia Kassar li tieħosib l-uffiċċju u l-Fader Markellu, lill-Headmaster tas-seminarju li wkoll dejjem ukoll jissapportjana f'din il-ħidma tagħna. Nixtieq nirringrazzja wkoll ma' ġenbi għandi l-Nutar Mary Grek Paċ tal-kienet magħna dolodu, għandna lill-Miss Diane Merċiqa li wkoll kienet tirreġistra t-tfal skont l-iskola li huma inkitbu fiha u għandna lill-Mr. Gejtu
Farrugia li kienet jikteb l-għażliet tagħkom ukoll fuq id-databases tagħna. Nirringrazzja wkoll il-kapijiet tal-Iskejjel tal-Knisja li jissapportjawna fil-ħidma tagħna u naħdmu flimkien magħhom, uffiċjali oħra fil-kurja tal-Arċisqof, speċjalment fl-uffiċċju tal-Komunikazzjoni u anke fl-uffiċċju tal-Finanzi, u anke uffiċjali oħra fis-Segretarjat għall-Edukazzjoni Nisranija. Nirringrazzjaw ukoll il-New Media tas-sapport tagħhom. Nirringrazzja lilkom tal-li segwejtuna u nawguralkom minn qalbi l-aħjar edukazzjoni għal ulidkom. Insellmilkom u l-ġurnata tajba.